2020. L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-innaqattu magħna għal dina trasmissjoni u din is-sessjoni tal-Għażla tal-Iskejjel tal-Knisja għal Bniet, għat-tfal tagħkom Bniet li intom se tażlulhom kindergarten u li ħajbdew l-iskola s-sena d-dieħla fit-tieni sena kindergarten. Merħba bikom tal-li naqattu magħna u nitolbukom biex issegwu il-trasmissjoni sabiex kif ikun immiskom intom ukoll tajdunna l-għażla tagħkom. Nagħtikom merħba u nilqakom u nistedinkom biex tkunu preparati għat-telefonati li se nagħmlulkom. Bħalissa diġà ċempilna lil dawk li jinsabu fl-ewwel postijiet għaliex il-trasmissjoni mill-istudio sakemm tasal fid-djar tagħkom tieħu ftit tal-ħin. Għalhekk aħna rridu nkunu ftit qabel ma tasal it-trasmissjoni fid-djar tagħkom. Din stennew li aħna ħanċemplulkom ftit qabel ma jkun imiskom minn dak li tkunu qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom tajjeb. Il-programm tagħna ta' dolodu huwa maqsum fi 3 partijiet. L-ewwel nibdew tal-baċkejkna u mbagħad nagħmel introduzzjoni u wara l-introduzzjoni nibdew inċemplulkom u tagħmlu l-għażliet tagħkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nixtieq nfakkar f'diversi festi li għaddejjin fihom propju f'dawn il-ġranet. Nhar il-Ħadd kienet il-festa tal-Absi, it-tluħ tas-sema fil-Mulej. Hija wkoll il-festa bdiet il-festa wkoll tal-Eid tal-ġirien tagħna l-Musulmani, festa li huma jagħmlu wara li jkunu ċċelebraw ir-Ramadan. Il-bieraħ ukoll kienet il-festa ta' Saint Madeleine Sophie Barra, il-fundatriċi tas-Sorijiet tas-Sacred Heart. Soru li meta twildet fi żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża li kien jiddispjaċiha ħafna li tara li tfajliet bla edukazzjoni u mill-ewwel bdiet taħdem biex tipprovdi l-edukazzjoni għal daw it-tfajliet ta' żmienha u sejħet oħrajn ingħaqdu magħha, twaffqu diversi kunventi u beda t-tagħlim ta' tfajliet fl-edukazzjoni tagħhom. U malaj xterdet ħarġet barra minn żmien minn Franza u xterdet madwar id-dinja. Illum ukoll hija l-festa San Filippo Neri li huwa nistgħu ngħidulu l-kappillan u Dun Bosco ta' Ruma tajjeb biex ngħidu hekk li kien kappillan ħafna attiv ġewwa Ruma. Nixtieq ukoll infakkar ukoll li nhar il-Ħadd ukoll kienet ukoll il-festa ta' Marija Għajnuna tal-Insara. Festa tal-Madonna li ċċelebraw ħafna hija ħafna għall-qalb għas-Salesjani. Is-Salesjani li għandhom żewġ skejjel għandhom Savio College u anke ġewwa għawdex għandhom ukoll l-iskola tal-Awra Vikuna mmexxija mis-Sorijiet Salesjani. U hekk f'dawn xtaqt li naqsam magħkom dawn il-ħafna għaddisin u ċelebrazzjonijiet li għaddejjin miegħhom biex niftakru li aħna wkoll naħdmu għal xi ħaġa iktar li hemm mill-ħajja tagħna fuq din l-art. U nitolbu biex hekk nagħmlu l-ġid bħal m'għamlu dawn in-nies fuq din l-art biex ilkoll ngħixu aħjar u jkollna wkoll il-ħajja ta' dejjem. Nixtieq ninaqgħad mal-Salesjani kollha u nitolbu lil Madonna hekk bħala fit-titlu tagħha propju ta' Marija Għajnuna tal-Insara u nistgħu ngħidu Marija Għajnuna ta' kulħadd sabiex il-Madonna tgħin lilna lilkom lil daw it-tfal li qegħdin jikbru li intom qed tant tgħożu u tħobbu sabiex kollha jikbru u jiżviluppaw kif nixtiequhom ilkoll. Għalhekk nitolbu lil Sitna Marija lkoll flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija mal-tlapalina u tinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Marija Għajnuna tal-Insara it-tlapalina, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, iltqajna hawnhekk aħna sabiex intom tagħmlu l-għażliet tagħkom għall-iskejjel li qed jiftħu għal Bniet. Għandna llum kwantità mhux ħażin, għandna b'kollox total ta' 232 post li qegħdin noffru għalikom sabiex intom tagħżlu minnhom. Batnilkom diġà il-lista tal-iskejjel li tistgħu tagħżlu minnhom u kemm għandna postijiet f'kull skola. Nirringrazzjakom ukoll ħafna minnkom il-bieraħ ingħaqdu magħna fil-laqgħa li għamilna mal-kapijiet tal-iskejjel u tkellimna anke samna din il-paġna wkoll magħkom. Ħanibda billi
nirrepeti daqsxejn u ngħidilkom kemm nifriskaw daqsxejn il-memorja x'inhuma l-postijiet u l-iskejjel li għandna. Għandna l-ewwel nibdew qegħdin f'ordni alfabetiku, nibdew bil-kulleġġ ta' San Luigi li għandu wkoll il-kindergarten ġewwa Ħalbalzan u li minn sentejn ilu naw saru wkoll skola kowed ma baqax biss skola tas-subien u għall-Bniet għandna 12 il-post. St. Albert the Great li għandu bħala kulleġġ qiegħed il-Belt imma ħajftaħ kindergarten propju din is-sena f'Settembru li ġej ġewwa il-Fgura u baqa' żewġ postijiet għall-Bniet. Bat għandna St. Angela imsida fejn għandna 6 postijiet. Dawn ukoll ittarawhom fuq l-screens tagħkom tajjeb. U mbagħad għandna St. Angela Rabat fejn għandna 10 postijiet. Għandna mbagħad St. Angela Ħażabbar fejn għandna 8 postijiet. St. Dorothy Slima fejn għandna 4 postijiet. St. Dorothy Ħażabuċ fejn għandna 3 postijiet. St. Francis Santa Lucia li fija issa nġabru il-postijiet li kellna għas-Siġġiewi u ħallu ġew miġburin f'dina il-kindergarten li qed tiġi refurbished propju bħalissa u hekk għandna total ta' 28 post. Mbagħad għandna ġewwa l-Gudja St. John Antid għandna 19 il-post, St. Joseph Bla tal-Bajda għandna 28 post, St. Joseph Pawla Raħal Ġdid għandna 11 il-post, St. Joseph Slima għandna 19 il-post, St. Monica Gżira għandna 42 post, St. Monica Mosta għandna 33 post u Teresa Nuzzo ġewwa l-Ħamrun għandna 7 postijiet. Daw kollox daqqa jġibu total ta' 232 post li intom se tagħżlu minnhom tajjeb. Ħafna minn daw l-iskejjel ikomplu sal-Form 5, l-unika skejjel tal-Bniet li ma jkomplu sal-Form 5 huma ta' Teresa Nuzzo li jaslu sal-Year 6 li mbagħad skont is-sistema li għandna jibqa' l-affarijiet kif huma llum jidħlu fit-tieni polza u jkollhom post fi skola oħra tal-Knisja. U anka għandna ta' St. Angela li jaslu biss sal-Kindergarten 2 is-sena d-dieħla għal-Year 1 kolkom terġaw tapplikaw u però nerfawlkom post għal skola oħra tal-Knisja u tieħdu sem fil-tieni polza u tagħmlu l-għażla tagħkom skont it-tieni polza. Il-bqija l-iskejjel l-oħra kollha ikomplu sal-Form 5 tajjeb. Danna biex tkunu tafu kif irridu nimxu. Nfakkar li dejjem anka l-applikazzjonijiet tal-aħwa u daw wieħed irid japplika, aħna ma nkunux nafu x'inhuma s-sitwazzjonijiet tagħkom mhux tixtiequ intom. Nkunu nafu permezz tal-applikazzjoni meta intom tapplikaw u tgħidulna x'tixtiequ tagħmlu. Aktar il-qudiem nispjegalkom il-proċedura tal-waiting list li forsi fil-bidu ma tantx għandna bżonna, nimmaġina li l-maġġoranza minnkom fil-bidu ħajażlu skola li tixtiequ. Għalhekk nistgħu nagħtu bidu għat-telefonati, ma nafx jekk għandniex xi ħadd fuq il-linja, għandna xi ħadd fuq il-linja, ħanibdew mill-ewwel u bonġu. Yes, għandna lill-mamata Eliza Grima fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. L-għodwa tajba x'tażel, sinjura, għall-tifla tiegħek? St. Joseph Pawla, grazzi sinjura u awguri. Grazzi, grazzi. Mela s-sinjura għażlet St. Joseph Pawla, kif ittaraw fuq l-iskrin, mill-ewwel naqas in-numru minn fejn naħa ta' St. Joseph Pawla u madwar ma' ġenb l-isem ta' Eliza Grima ġiet il-logo ta' dik l-iskola. Yes, il-mama ta' Giulia and Cilia Tortel, l-għodwa tajba? Bonġu, x'tażlilha l-Ġuli, sinjura? St. Monica Mosta, grazzi sinjura. Grazzi, bonġu, bye. Mela s-sinjura għażlet St. Monica Mosta u hawnhekk nispeċifika li St. Monica Mosta it-tfal ma jaslux ġewwa St. Monica Mosta sal-Form 5 imma mbagħad ikomplu ġewwa Birkirkara u jaslu hemmhekk sal-Form 5 tajjeb. Yes, ma nafx hekk għandniex in-number 3 ukoll fuq il-linja, Adele Saliba. Nista' all right, nċemplula propju bħalissa. Infakkarkom mela li dwar il-waiting list, għal dawk li jkunu jixtiequ jinkitbu fuq il-waiting list, di mhux ħaġa obbligatorja, ma l-kull min jixtieq biss li forsi jażel xi skola oħra mhux dik li huwa għażel.
skola li forsi preferija iktar, nibatilkom aktar informazzjoni il-lejla permezz ta' email. L-għodwa tajba, sinjura? U l-għodwa tajba, xtardnala l-mamat l-Adele? St. John Antit Gudja, grazzi, sinjura, grazzi. Grazie signora, grazie signora. Mela signora għazlet St. John Antit Gudja, għat-tifla taħħa Adele Saliba u ekka. All right, yes, il-mama ta' Nicole. Hello, yes, għadli signora. Ajvaj. All right. Mela il-mama ta' Nicole it-tajd li no choice għalix il-Nicole daħlet bil-kriterju tal-oħra tal-aħwa u daħlet bis-saħħa ta' oħta fi skola tal-Knisja ġiġa. Grazzi, sinjura. Grazzi, l-għodwa tajba. U wissanna l-mama ta' Sara Xid, tinċemplu la propju bħalissa. U da. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Hello. Iva, għadli sinjura. St. Monica Gżira, grazzi sinjura. Grazzi. Mela sinjura għazlet St. Monica Gżira, t-tifla taħħa Sara Xid. U issa din inċemplu l-mamma ta' Eva Garzija. U nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni ta'kom għax hekk kif ittaraw intom stess, kif naqbdukom nkunu nistgħu mmexxu b'mod rapidu u veloċi l-għażliet u nimxu minn waħda għall-oħra. Grazzi tal-li qegħdin tkunu qegħdin tistennew it-telefonati tagħna. Mela dwar il-proċess ikompli billi l-lejla nibatilkom email u intom nibatilkom ukoll bid-dettalji fejn intom għażiltu l-għażla tal-iskola li tkunu għamiltu l-lum. Yes, Mr. Garzija, l-għodwa tajba? Hello, bonġu. X'tażlilha l-leva? Sena Luigi, grazzi sir. Grazzi, thank you, bye. Mela, Mr. Garzija għazel St. Aloysius, Sena Luigi, għat-tifla tiegħu Eva Garzija. Mela, għanna l-mama ta' Ela Abela fuq il-linja. L-għodwa tajba, sinjura. Mela, St. Aloysius, grazzi, sinjura. Grazzi. Mela, sinjura għazlet St. Aloysius għat-tifla tagħha wkoll u hekk spiċċajna wkoll l-ewwel paġna. U nirringrazzjakom mill-ġdid tal-kollaborazzjoni tagħkom. Issa din inċemplu l-mama ta' Chanel Kassar, tajjeb, u biex tagħtina wkoll l-għażla għat-tifla tagħha. Kontit ngħidilkom li lejla nikbilkom email fejn nagħtikom l-għażliet li tkunu intom għamiltu u nistedinkom biex tkomplu dan il-proċess ta' reġistrazzjoni fit-tifla billi nibatilkom link fejn intkom tkunu tistgħu tiktbu l-isem u l-kunjom tat-tifla, l-għażla li intom għamiltu il-number tagħha wkoll tagħmlu l-pagament ta' €50 u anka tgħidulna li intom taqblu li ħat ikkollaboraw li ħat taħdmu id fit mal-Iskejjel tal-Knisja, mal-Iskola tal-Knisja li intom tkunu għamiltu li għalija tkunu ktibtu t-tifla tagħkom. Dina il-formula ta' dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu. Mamma ta' Chanellu xek? Enna, ma jimpurtax, sinjura, ma' Chanellu xek? Sa tażlilha, jew x'għażiltula. St. Joseph Slima, grazzi sinjura. Confirmed. St. Joseph Slima, grazzi lilek ukoll sinjura, grazzi. Mela, dik kienet innanna li fisem il-ġenituri konfermatinna li wasletinna l-messaġġ li l-ġenituri għażlu St. Joseph Slima għal Chanel Kassar għanna l-Mrs. Mikallef fuq il-linja l-għodwa tajba. St. Monica Gżira, grazzi sinjura, grazzi. Mela sinjura għazlet St. Monica Gżira u kol għal-tifla taħħa Zara Mikallef. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Julia Attart.
Kontit ngħidilkom li fid-dikjarazzjoni li intom ħataħdmu ta' kollaborazzjoni intom ħataħdmu jitfit mal-iskola fiha 4 punti. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, x'tażlilha lil Ġulja, Sinjura? St. Aloysius College Ħalbalzan. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Ġulja Attar, St. Aloysius Ħalbalzan. Kontit ngħidilkom dwar id-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni. L-ewwel punt li għam fiha hija li l-Iskejjel tal-Knisja jintrabtu li jimxu mal-dokumenti mat-tagħlim tal-Knisja dwar l-edukazzjoni. Tajjeb naħseb ħaġa li neħduha for granted li hekk huwa d-dmir u d-missjoni u x-xogħol tal-Iskejjel tal-Knisja li huma jimxu skont it-tagħlim tal-Knisja dwar l-edukazzjoni. It-tieni punt huwa li alright, għandna lill-mamma ta' Lea Friġġieri fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġus. Eva? Sena Luigi. Ħalbalzan. Yes, iwa, grazzi, Sinjura. Grazzi, mela, grazzi, bye. Mela, il-Sinjura għażlet St. Aloysius Sena Luigi għal tifla tagħha Lea Friġġieri. It-tieni punt huwa li t-tfal li jinkitbu fl-iskejjel ikunu lesti li jsegwu kors regolari tal-edukazzjoni. It-tielet punt huwa li intom il-ġenituri tagħtu s-sem tagħkom fl-edukazzjoni u taħdmu mal-iskola biex mela għandna l-mamma ta' Ġulja fuq il-linja, l-mamma ta' Ġulja Magro, Taljana, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażlilha lil Ġulja, Sinjura? St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. Grazzi. Mela, it-tielet punt ta' dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni hija propju li intom il-ġenituri ħad jieħdu sehem fl-edukazzjoni. Mhux se tħallu tfal f'idejn l-iskola, ma ħataħdmu flimkien ma' tfal u mal-iskola sabiex it-tfal jieħdu l-edukazzjoni tagħhom. Dan tagħmluh ħafna drabi, speċjalment fil-primarja, però aħna nixtiequ li anke tibqgħu issegwuhom anke fis-sekondarja forsi fejn hu iktar bżonn już għaliex it-tfal jibdew jitfarfru, però l-interess tagħkom anke l-preżenza tagħkom kultant huwa ta' għajnuna kbira tfal huwa mela għandna l-mamma ta' Rene Rose fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa tajba. Mela, x'ta tażlilha lil Rene Rose, Sinjura? St. Monica Almosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi li mela għandna din l-għażla ta' St. Monica Almosti. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Seta tażlilha lil Ellis. St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Kontit ngħid kemm huwa importanti u utli l-parteċipazzjoni tagħkom fl-edukazzjoni ta' tfal, tattendu Parents Days, l-attivitajiet tal-iskola, li taraw għal-menu saqsuhom kif huma sejrin, tisimgħuhom naqra mingħajr ħafna tħil imma l-preżenza tagħkom, is-sapport tagħkom lit-tfal jgħinhom ħafna. Għandna lill-mamma ta' Hailey Borge. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. X'tażlilhom lil Hailey u lil Aurora, St. Joseph Slima. Mela, il-mamma ta' Hailey u Aurora għandna twins għażlet St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela għandna żewġ għażliet f'telefonata waħda. U hekk għandna l-Hailey u l-Aurora Borge li ħajmu jibdew jattendu St. Joseph Slima. Sedin inċemplu wkoll il-mamma ta' Jade Mallija, number 16. Kemm importanti mela li intom tipparteċipaw fil-ħajja tal-iskola u tat-tfal fl-edukazzjoni tagħhom. Mela, il-mamma ta' Jade, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. X'tażlilha lil Jade? St. Aloysius Ħalbalzan. Grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri l-għodwa tajba. Mela, Sinjura għażlet St. Aloysius għat-tifla tagħha Jade Mallija.
issa din inċemplu lill-mamma ta' Emma Spiteri. U r-raba punt dwar l-edukazzjoni, dwar all-right, għanna yes, il-Sinjura Spiteri, il-mamma ta' Emma, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Sinjura, x'tażlilha lill-Emma? Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye-bye, good day, bye-bye. Mela Sinjura għażlet Saint Dorothy Slima għat-tifla tagħha Emma Spiteri. U s-sadin inċemplu lill-mamma ta' Katrina Gawci. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu, x'tażlilha l-Katrina, Sinjura? Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye-bye, bye-bye. Mela, għanna l-għażla wkoll ta' Sinjura u mixin tajjeb, issa din inċemplu lill-mamma ta' Faith Mintoff, number 19, dal-waqt inkunu najlejn. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, l-għodwa tajba, Sinjura. Et nisimak. X'tażlilha lill-Faith, Sinjura? Sejt fl-Iskejjel Balza. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye-bye. Mela, issa tinċemplu wkoll il-mamma ta' yes, l-għodwa tajba, Mrs. Kassar. Bonġu, Sana Luigi, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Ben, grazzi, bye-bye. Mela ekkim lejna paġna oħra, ġiġa għandna 3 paġni lesti, b'kollox għandna 34 paġna, ġifieri għadna fil-bidu ħafna. Imma laqas paġna mixjin ukoll. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Rebecca Joe Buttigieg li dalwaqt tkun magħna fuq il-linja wkoll. L-aħħar punt yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Sana Luigi, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet Saint Aloysius għat-tifla tagħha Rebecca Joe. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Kylie Sherry. Ir-raba punt huwa dwar it-tagħlim tar-reliġjon. Kif naħseb intom tafu li għaw Malta ftit ta' snilu ġie introdott ukoll il-kors tal-etika. Kors li ġi offrut f'diversi fl-iskejjel tal-Istat u anke fl-iskejjel indipendenti. Aħna konna diskutejna dina l-possibilità bħala skejjel tal-Knisja u l-kol flimkien konna qbilna li aħna bħala skejjel tal-Knisja noffru t-tagħlim tar-reliġjon għax il-kors tal-etika jew tażel li titgħallem ir-reliġjon jew titgħallem il-kors tal-etika. U aħna konna deċidejna li noffru l-kors tal-reliġjon Kattolika u ma nofruħx dan il-kors ukoll, wieħed jista' jażel wieħed jew ieħor. L-għodwa tajba, Sinjura. Mela, x'tażlilha lil Kylie, Sinjura? Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi, bye-bye. Saint Monica Mosta, u xekk. Mela, għal-kem aħna naċċettaw għanna varjetà, għanna l-mamma ta' Karla fuq il-linja l-għodwa tajba. X'tażlilha lil Karla, Sinjura? Sana Luigi Balzan, grazzi, Sinjura, grazzi u augura, grazzi. Mela għanna l-iskola ta' Saint Aloysius għal Karla Bonnici. Kontit ngħidilkom li għalkemm aħna għandna daqsxejn ta' diversità kif l-iskejjel jaċċettaw it-tfal jekk mhix kattoliċi, insara jew ta' reliġjonijiet oħra, ftit tal-varjetà bejn skola u oħra, però ċertament għandna skejjel li jaċċettaw lil kulħadd anke lil dawk li mhumiex insara jew kattoliċi. U f'dan il-każ hemmhekk isiru arranġamenti partikolari mal-iskola għal min mhux se jsegwi l-kors tar-reliġjon Kattolika. Però xorta ma jiġix offrut il-kors tal-etika tajjeb biex nagħmluha ċara mill-ewwel. Dawn huma l-erba' punti li intom issibu fuq id-dikjarazzjoni tal-kollaborazzjoni. Qabel konna nagħtukom dina hard copy, konna nagħtukom karta fejn kien ikun hemm miktub dan kollu li qed ngħid.
Lodwa tajba, Sinjura. Hello, hello. Good morning. X'tażlila St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Grazzi li l-ek ukoll ġurnata tajba mela. St. Monica Gżira għal Ġael Buzuttil. Mela kontit ngħidilkom li għalkemm għandna ftit ta' diversità fost l-iskejjel tagħna, jiġi offrut għandna fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Emma Marie Gallia, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba. X'tażlilha lill-Emma Marie, Sinjura? St. John Antidgudja. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. St. John Antidgudja għal Emma Marie Gallia. U issa din inċamplu l-mamma ta' Eżwari Lola Pilaj. Tajjeb, mela u fil-każ ta' min mhux Kattoliku u ma jixtieqx isegwi l-lezzjonijiet ta' reliġjon jisiru arranġamenti mal-iskola partikola. Good morning. Hello. Good morning. What would you like to, which school would you like to send Eżwari? In St. Joseph Slima. Okay, St. Joseph Slima. Thank you. Bye-bye. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, mamma ta' Giulia Gatt. X'tażlilha lil Giulia, Sinjura? St. Monica Gżira. Ma importax, Sinjura, ma importax. Dakka jena u inti biss, da xeċitament. St. Monica Gżira, mela qed niftehmu. ħaterġa'. Awgur. Ejva. Awguri, Sinjura, awguri. Grazzi, bye. Grazzi. Mela, il-Sinjura għazlet ukoll St. Monica Gżira u hekk imlejna ir-raba' paġna ukoll. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Fiona Cornelius. Sewa. Mela, kontit ngħidilkom mela x'nagħmlu l-lejla nibatilkom din l-email fejn nikkonfermaw l-għażliet li intom qegħdin tagħmlu filgħodu. Nitolbukom tikkonfermaw li intom ħataħdmu id fit mal-iskola skont id-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni li għadni kif spjegajt. Dina kontit ngħid li qabel aħna konna nagħtukom printout tagħha, konna nagħtukom karta fejn kien ikunu miktubin dawn il-prinċipji, dan il-qbil. Issa diġà battilkom dina tinsab ukoll fuq il-website tal-Kurja u kull ma nitolbukom hija li intom tgħidu tittikkjaw fuq il-website li intom taqblu ma' dawn il-prinċipju li ħataħdmu jitfit mal-iskola. Sewa dan qed nagħmlu biex ma ntaqlux il-proċess burokratiku u l-toqgħodu tipprintjaw u tiffirmaw u terġgħu tiskenjaw u terġgħu tibbotawhomna, kull ma qed nitolbu minn għandkom hija li taqrawhom, ovvjament tifhmuhom, taċċettawhom ukoll u jekk taċċettawhom tgħidulna li intom taqblu magħhom u aħna nieħdu l-kelma tagħkom tajjeb. Barra minn hekk imbagħad ikolkom il-possibilità li tagħmlu l-ħlas tar-reġistrazzjoni ta' €50 u dan tistgħu tagħmluh online ħanatukom link apposta kull ma tridu hija tikklikjaw fuqha u toħodkom fuq din il-paġna fejn intom tkunu tistgħu tkomplu dan il-proċess u tkunu tistgħu tużaw il-Visa card jew il-Mastercard tagħkom u tagħmlu l-pagament permezz b'mod elettroniku tajjeb u hekk nifrankaw il-hassles ta' ċekkijiet u ta' flus fl-idejn. Però barra minn hekk ħanatukom ukoll il-possibilità li twiġbuna ba' email fl-istess email nipproponilkom fin-naħa t'isfel tweġiba bid-dettalji tagħkom fejn intom kull minnhom mitluba huwa li tikbu l-isem u l-kunjom tagħkom u d-data bħala konferma li intom taqblu ma' dak li huwa miktub. Alright, ma dak li intom qed taqblu
u tibatu ilna lura tajjeb. F'dan il-każ fejn il-pagament allura mbagħad ma jistax isir permezz tal-Visa Card jew il-Mastercard tkunu tistgħu tibatulna ċek fil-dak indikat. Mela għandna lis-Sinjura Cornelius. Mr. Cornelius, good morning. Good morning. Good morning. What would you like to choose for Fiona? Hello? Hello, yes. Amrut, I think some people come by chip. Teresa Nuzzo Hamrun, you would like to choose? Sheza, yes. Teresa Nuzzo Hamrun. Okay, thank you. Thank you and good day. Okay, bye-bye. Thank you. All right. Mela, l-Sinjur ma stajniex naqbduh minn fuq il-linji tal-telefons tal-istudio u badnieħ permezz tal-mobile u għalek kellhom iġibu li hawnhekk fiżikament. Mentri li l-kom li tnaqbdukom minn fuq il-linji tal-istudios għandi li earpiece propju f'udnejja u nismakom direttament ġewwa udnejja u nkun nista' nitkellem magħkom u tismawni wkoll minn fuq il-mics il-kumdità tat-teknoloġija. Issa qegħdin inċemplu wkoll il-mama ta' Alba Mikallef. Mela kont ngħidilkom li yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, x'tażlilha lill-Alba? Saint Aloysius Ħalbalzan. Thank you, Sinjura. Thank you, bye. Mela Sinjura għażet Saint Aloysius Ħalbalzan għat-tifla tagħha Alba Mikallef. All right, għandna wkoll il-mama ta' Fib Emily Magnell edha wkoll fuq il-linja dal-waqt tkun magħna u dan. All right, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello. Good morning. X'tażlilha lil Fib? Sana Luigi. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you. Bye-bye. Mela, Sinjura għażlet Sana Luigi għat-tifla tagħha Fib kif ittaraw ukoll minn fuq l-screens tagħkom il-postijiet ġewwa Sana Luigi niżlu ġmielhom u kull ma baqgħanna huwa post wieħed tajjeb, mentri fl-Iskejjel l-oħra baqa' aktar postijiet. St. Albert baqgħanna żewġ postijiet oħra, St. Angela Msida għandna 6 postijiet, St. Angela Rabat għandna 10 postijiet, St. Angela Zabbar baqa' 8, St. Dorothy Slima għandna 3 postijiet, St. Dorothy... Yes, Mrs. Police, l-għodwa tajba? Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażlilha lil-Maja? St. John Antid Gudja. Grazzi, Sinjura. Grazzi, u auguri. Bye. Mela għandna St. John Antid għal-Maja Police. Dik kienet l-għażla tal-mama tagħha u issa din inċemplu l-mama ta' Maraja Magro. Mela kont qiegħed nitkellem fuq il-kontinwazzjoni. Yes, mela l-għodwa tajba, Mrs. Magro? Hello. Għajdli, Sinjura. St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Lilek ukoll bye. Mela, il-mamma ta' Maraja għażlet St. Monica Gżira. U issa din inċemplu l-mamma ta' Emily Piscopo. Li dal-waqt kumma. Yes, Mrs. Piscopo, l-għodwa tajba? X'tażlilha lill-Emily? St. Monica Mosta, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye, auguri. Mela, il-mamma ta' Emily għażlet St. Monica Mosta għat-tifla tagħha. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Maja Xiberras. Il-number 34 nkunu wkoll imlejna paġna oħra, il-5 paġna. Fil-proċess ta' reġistrazzjoni u mbagħad ukoll ikolkom iċ-ċans li tiktbu yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Għal Sana Luigi, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye.
Mela hekk l-iskola ta' San Luigi imtliet u forsi r-reġija tista' tagħtina l-lista ta' tfal li għażlu dina l-iskola fil-waqt li jiena nifraħ imlejna paġna oħra. It-tfal li għażlu San Luigi huma għandna l-Garzija Eva, l-Abela Ela, Giulia Attart, Lea Friġġieri, Jade Mallija, Fejt Mintof, Juliet Kassar, Rebecca Jo Butiġiċ, Karla Bonnici, Alba Mikallef, Fib Mikallef u Maja Xiberras. Hekk imtlew daw it-12 post li kellna għal San Luigi bil-Kirkara. U dan ifisser li naqsitninna waħda mill-iskejjel li intom stajtu tażlu minna. Issa din, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello? Good. Yes. Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Saint Monica Gżira għal Giulia Attart. U hekk inkomplu bil-proċess. Tajjeb. U għedin inċemplu issa l-mama ta' Mija Vassallo. Mela hekk kif jibdew, yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello? X'tażlilha lil-Mija, Sinjura? St. John Antid Gudja. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Bye-bye, good day, bye-bye. Mela għandna St. John Antid. U issa din inċemplu l-mamma ta' Alexis Kristina Karwana. U dal-waqt tkun magħna u tatina wkoll l-għażla tagħhom. Il-postijiet qed jimtlew ġmielhom, wasalna fin-number 37 u nirringrazzjakom mill-ġdid tal-kollaborazzjoni tagħkom tal-li qegħdin tkunu dejjem disponibbli biex twieġbu għat-telefonati li qed nagħmlulkom. Nkunu nistgħu nkomplu dan il-proċess b'mod rapidu u veloċi. Mingħajr ma jkollna ħafna telfin ta' żmien u mingħajr ma jkollna ħafna anke min qiegħed jistenna lejn l-aħħar. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura. X'tażlilha lil Alexis, Sinjura? Saint Monica Mosta, grazzi, Sinjura, grazzi lilek ukoll, Sinjura. Tajjeb. Saint Monica Mosta, Sinjura għażlet Saint Monica Mosta għal tifla tagħha Alexis Kristina. U issa din inċemplu l-mama ta' Kara Sejsun il-number. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Sejsun. Good morning. X'tażlilha lil Kara? Saint Monica Gżira. Grazzi ħafna, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela Sinjura għażlet Saint Monica Gżira għat-tifla tagħha. U issa din inċemplu l-mama ta' Marta Xikluna u wasalna fin-number 39. Nimmaġina li għaddejna forsi xi nofsija li inna li bdejna trasmissjoni, ma nasibx li bdejna fid-9:09, forsi kienu l-10:15, niddispjaċina li bdejna ftit tard, ma hekk ukoll bdejna dan il-proċess ukoll ftit jibda miexi ukoll. Din inċemplu l-mama ta' Marta Xikluna sabiex hija wkoll tatina l-għażla għat-tifla tagħha. Kull ma għanna, yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, bonġu, yes, nisimak. Iva, x'tażlilha lil Marta, Sinjura? Saint Monica Mosta, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet Saint Monica Mosta għat-tifla tagħha Marta Xikluna. Iva, jgħidu li biex meta inċemplulkom baxxu daqsxejn il-volum tal-computers, tal-tablets li intom qegħdin tużaw jew il-mobiles, ħalli ma jinstemmawx fuq it-telefon għaliex imbagħad. Yes, għandna l-mama ta' Emma Bajjada fuq il-linja l-għodwa tajba. Good morning. Yes. Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela hawnhekk għandna l-għażla ta' Saint Monica Gżira għal Emma Bajjada. U dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra, issa din inċemplu lill-mamma ta' Martina Gawci D'Amato.
Kontit ngħidilkom sabiex tbaċċu l-volum tad-device li intom qegħdin tużaw ħalli ma jiġix ma jippikjaħx it-telefon u allura l-komunikazzjoni bejnietna tiġi diffiċli. Għaliex intom titkellmu miegħi, jien nitkellem magħkom u fil-background inkun qed nistema' jien stess jew xi ħadd ieħor li jkun lili għax intom ma tisimgħux il-ħadd ieħor, ma nkun qed nisma' lili nnifsi fuq it-telefon stess u noħolqu ftit ta' diffikultà biex niftehmu x'aħna ngħidu tajjeb, għalhekk daqsxejn ta' kollaborazzjoni tagħkom nirringrazzjakom. Mela, mamma ta' Martina, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha l-Martina? St. Joseph Bla tal-Bajda, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela l-mamma ta' Martina Gawċi Damato għażlet St. Joseph Bla tal-Bajda. U hekk aħna mlejna paġna oħra u din hija s-sitt paġna minn 34. Mela, fuq il-linja għandna wkoll il-mamma ta' Marjanna Attart, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba. X'tażlilha lil Marjanna? Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi u għagur. Mela, għandna l-mamma u għażlet Saint Monica Gżira. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Emily Lucia. Tajjeb, dal-waqt tkun magħna wkoll fuq il-linja. Mela, issa dejjem b'dan il-proċess, għadda ftit tal-ħin, għandna skola waħda mimlija u l-oħrajn għadbaqalhom diversi postijiet. Għandna l-mamma ta' Emily fuq il-linja l-għodwa tajba. Mela, yes. Saint Monica Mosta, grazzi Sinjura. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet Saint Monica Mosta. Għat-tifla tagħha Emily Lucia. Mela, il-lejla wkoll barra li kunu tistgħu tkomplu dan il-proċess ta' reġistrazzjoni fejn nkomplu nikkonkluduh, nagħmlu pass ieħor, nagħtukom ukoll il-possibilità li speċjalment għal dawk li minn issa l-qudiem ikunu jixtiequ xi skola li tkun imtliet sabiex tinkitbu fuq il-waiting list. Dana ma tiswilkom spejjeż, kull ma tridu hija li timlew il-formola li ħanibatulkom. Mela, il-mamma ta' Nora, l-għodwa tajba, Mrs. Bondin, St. Francis Santa Lucia, grazzi Sinjura. Grazzi, monġu baj. Mela, Sinjura għażlet St. Francis Santa Lucia. Tifla tagħha Nora Giulia Bondin. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Jade Greg. Sewa, yes, da fuq il-linja magħna u naraw x'ha tkun l-għażla tagħha warajja wkoll inkunu qegħdin insejħu lill-mamma ta' Quinn Riley Mifsud. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura, x'tażlilha lil Jade? Saint Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi. Yes, Saint Monica Gżira. Dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Jade Greg. Mela, kontit ngħidilkom ftit fuq il-waiting list tal-skola aktar preferuta. L-ewwel ħaġa ma tiswilkom xejn timlewa, dinha l-lista tibqa' valida sa' Ġunju li ġej, però min jixtieq japplika għal Year 1 xorta ma ma jfissirx li intom tkunu applikajtu għal Year 1, xorta f'Novembru tkunu tridu terġgħu tapplikaw f'Novembru Jannar, aħna kull sena ta' Novembru lejn l-aħħar ta' Novembru noħorġu ir-regolamenti ta' dħul. Ikun hemm id-dati, id-dettalji u kollox dak kollu li ħatamlu intom li hemm bżonn tagħmlu intom u li ħanamlu aħna wkoll tajjeb. Però min jiddeċidi li joqgħod fuq il-waiting list jista' jimla l-formola u aħna nżommuha u din hija tintuża biss fil-każ li xi ħadd iħassar. Kif intom tafu l-iskejjel tagħna huma ħafna popolari, jimtlew sewwa,
Però kultant ikonna waħdiet xi persuni li minħabba ċirkustanzi tagħhom jiddeċidu li jibdlu l-iskola u jmorru fi skola oħra. Aħna f'dan il-każ nofru dak il-post lil min imissu. U għalhekk għandna din is-sistema tal-waiting list sabiex dawk il-postijiet li jinħolqu vojta li ma jimtlewx aħna nofruhom lil min imissu. Qabel konna ntukom formula fuq karta waħda SIZ4 kien ikun hemm il-lista tal-ismijiet kollha tal-iskejjel bħal dik li batnilkom diġà fejn indikajnielkom kemm għandna postijiet f'kull skola u kontu timmarkaw sa 5 skejjel, mhux iktar għaliex ma jkunx hemm in-neċessità prattikament tiġi żejda, timmarkaw sa 5 skejjel li intom tippreferu aktar minn dik li għażiltu. Ara dik li għażiltu ma tiktbuhiex fil-lista tal-preferenzi għax dika diġà għażiltuha sewa m'hemmx għalfejn tniżluha. Tniżlu biss skejjel oħrajn li intom tippreferu aktar minn dik. U tista' tindika waħda biss jew tnejn, m'hemmx għalfejn tindika 5. Jew forsi jekk xi ħadd jixtieq indika 5 jindika 5 dak huwa dak li tixtiequ intom. Kif qed ngħid jien mela li dawn il-formuli, dawn il-listi aħna nagħtu każhom meta jinħoloq xi post vojt. U aħna nimxu skont il-regolamenti li għandna pubblikati, nibdew bl-ewwel kriterju u nimslu l-ewwel naraw skont il-kriterji jekk għandniex xi tfal li ħaqhom jieħdu dak il-post li nħoloq vojt skont il-kriterji. Fil-Kinder 2 ma tantx ikonna bżonn li tfal oħra jinkitbu permezz tal-ewwel kriterji jista' jkun kultant però preċiża ftit li ġieli konna nieħu l-każ ta' pereżempju ta' St. Francis bil-Kirkara jew imsida fejn ġieli konna tfal li jridu jidħlu bil-kriterju tal-aħwa u jkunu l-iskola diġà imtliet u allura ma kienx kellna m'għandniex post għalihom, ara dawn qegħdin ishom fuq il-waiting list sewwa din aħna fil-fatt ngħidulhom pending availability, jekk ikonna post void dawn sa jieħdu l-ewwel postijiet għax huma japplikaw bil-kriterju tal-aħwa, jekk ma jieħduhx huma ovvjament imbagħad insejħu lil min imissu skont ir-riżultat tal-polza. Mela r-riżultat tal-polza li llum qegħdin nużawh anke biex intom tagħmlu l-għażliet tagħkom iservi wkoll bħala waiting list number. Sewwa ma narġgħux nagħmlu list oħra fost dawk li jiddeċidu li ħajqogħdu fuq il-waiting list, ma nerġgħux nagħmlu polz oħra, imma nużaw dan l-istess rank order, dan l-istess ordni li għandna li tatna il-polza li għamilna. Mela, għandna lill-mamma ta' Queen Riley fuq il-linja l-għodwa tajba. Mela, x'tażlilha lil Queen, Sinjura? St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, u auguri. Grazzi, bye-bye. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Monica Gżira għat-tifla tagħha Queen Riley mifsud. Kont qed nikkellimkom fuq għandna fuq il-mamma ta' Eliza Marie, Mrs. Bonġu, xtajdilna Sinjura? St. Monica Mosta, thank you Sinjura, u auguri. Grazie Sinjura, grazie. Mela għandna s-Sinjura li għażlet St. Monica Mosta għat-tifla tagħha Eliza Marie Ellul. U wasalna wkoll fin-number 48 l-aħħar applikant ta' li għandi fuq din għall-paġna jiena paġna 7. Qegħdin inċemplu lil mamma ta' Chloe Kassar Simmons li dalwa tkun magħna. Kont qed ngħidilkom mela dwar il-formula tal-waiting list, tal-iskejjel preferuti li aħna nimxu skont mela l-kriterji ta' dħul u anka skont il-rank order, skont l-ordni li tatna il-polza. U din is-sena ħanibdew għall-ewwel darba għadna qed niżviluppaw fil-fatt santellaw report ukoll ta' dawn l-iskejjel li intom ħadd ippreferu. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Simmons. Hello, l-għodwa tajba. St. Albert the Great, grazzi Sinjura. Grazie, bye-bye. St. Albert the Great għal Chloe Kassar Simmons. U hekk imlejna paġna oħra. U ngħaddu għal paġna 8 minn 34. Kważi għamilna kwart insomma kwart, għasja osna naqra oħra biex naslu kwart tagħhom.
Yes, Mrs. Vella, l-għodwa tajba. Mela, x'tażlilha għajdli? St. John Antid. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, auguri, babaj. Mela, Sinjura għażlet St. John Antid gudja għat-tifla tagħha Angie Mija Vella. Tajjeb, u issa din inċemplu l-mamma ta' Maja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Bonġu. Saint Monica Mosta, grazzi, Sinjura. Grazzi. U ekkim tlitu, kenna l-għazla ta' din it-tifla Maja Joy Buġeja li l-mamma taħħa zlitilha Saint Monica Mosta. U issa din inċemplu l-mamma ta' Eliza Xkembri. Kontit ngħidilkom li qed nippreparaw report li ħanibdew intellaw fuq il-website fejn ikun indikat dawn l-iskejjel ta' preferenza min iddeċida li joqgħod fuq il-waiting list. Mela, l-mamma ta' Eliza Xkembri, hello. Bonġu, Sinjura, x'tażel għal Eliza? Saint Monica Mosta, grazzi, Sinjura. Grazzi u augura, grazzi. Mela, l-mamma ta' Eliza Xkembri għażlet Saint Monica Mosta. U hekk għandna għażla oħra. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, il-mamma ta' Kate? Hello, yes? Good man. No choice. All right, grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you, bye-bye. Il-Sinjura deċidiet li ma tażel l-ebda skola. Din hija possibilità oħra li wieħed jista' jagħmel. U dan il-post ifisser li aħna mbagħad issa noffruh lil min missu fuq il-lista ta' parteċipazzjoni, fuq il-polza ta' parteċipazzjoni skont ir-rank min imissu tajjeb. Mhux se noffruh għada filgħodu għaliex il-xogħol li għandna, l-volum tax-xogħol ma jippermettix li aħna nagħmlu dan b'mod immedjat. Nixtieq inġib l-arfin tagħkom. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, għandna l-Mrs. Greg. Bonġu, Sinjura. Saint Francis Santa Lucia, grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. Saint Francis Santa Lucia għal Julia Greg. U issa din inċemplu l-mamma ta' Amy Maguire. Mela, kontit ngħidilkom li mhuwiex possibbli li dawn il-postijiet li jinħolqu issa bil-no choice, aħna ovvjament se nofruhom lil min imissu fil-polza ta' parteċipazzjoni, mhux se jsir però dan ix-xogħol għada filgħodu jirrikjedi ftit ta' żmien. Jien nixtieq inġibkom daqsxejn tidħlu daqsxejn fiż-żraben tagħna fejn aħna għaddejjin minn ħafna xogħol għaliex diġà għamilna 4 sessjonijiet bħal din li qegħdin nagħmlu, anzi għamilna 5 sessjonijiet bħal din li qed nagħmlu llum. Anzi, din il-5 waħda, din hija l-5 waħda, fisser li għandna backlog ta' xogħol ta' nies li qed jirreġistraw online u min-naħa l-oħra qegħdin nippreparaw għal 3 sessjonijiet oħra, 3 gruppi oħra li aħna ħanagħmlu nhar il-ġimgħa, skużawni. Mela, yes, l-għodwa tajba, Mrs. Maguire. Good morning. X'tażel għal Amy, Sinjura? Amy u Ħana, all right, as continue tonight, ħedan għal-naħwa unek, Amy u Ħana u Sinjura għazlet St. Dorothy Ħazzabuċ. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you. Mela Sinjura għazlet St. Dorothy Ħazzabuċ għal tfal tagħha twins Amy u Ħana Maguire. Yes, għanna fuq il-linja u koll il-Sinjura A.B. Joe Bonello, l-għodwa tajba, Sinjura. Xtażel għall-Lebi? Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi ħafna, ekku, mela. U għawnek kontadniet nikteb taħana, St. Dorothy Ħazzabuċ. U hekk imlejna paġna oħra, l-paġna 8, u bdejna l-paġna 9 ukoll, u għamilna n-number 55 li l-mamma ta' Abby Joy Bonello għażlet St. Monica Gżira.
St. Monica Gżira. Kontit ngħidilkom bil-ħafna proċessi li għaddejjin ta' għażliet ta' gruppi ta' nies differenti li għażlu skola tal-Knisja. Bħalma għalluna din nagħmlu l-għażla, intom qegħdin tagħmlu l-għażla għadħul fit-tieni sena kindergarten għall-bniet, kellna gruppi oħra, kellna l-Form 1 għall-bniet, il-Form 1 għas-subien, l-Year 1 għall-subien, Year 1 għall-bniet, u l-lum Mr. Pulucino, l-għodwa tajba. Hello, Iva. Għajdli għallela? St. Monica Gżira. Grazzi, signor. Grazzi u auguri. Mela, signor għazel St. Monica Gżira għat-tifla tijaw Ela Pulucino. U nar mela għanna daw diversi gruppi, kullħat jagħmel l-għażliet tiegħu, u dan ifisser ħafna xogħol, tajjeb ħafna xogħol. Aħna nippreparaw ħafna biex din it-trasmissjoni timxi b'ċertu ritmu mingħajr ma noqogħdu neħlu u dana kollox jiddependi mill-organizzazzjoni, l-preparazzjoni li aħna nagħmlu. Naħseb nużaw ħafna l-motto tal-Scouts be prepared. U teħdinna ftit tax-xogħol biex nippreparaw għal kull sessjoni li aħna nagħmlu. Mbagħad wara, ovvjament, kif konna qed ngħidu ftit l-ewwel aħna nibatulkom email fejn intom terġgħu tirrispondu, nerġgħu nieħdu nota ta' dak li intom tajdulna u nkomplu bix-xogħol tagħna. Dan ifisser volum ta' xogħol li jrid isir ftit tajjeb, u għalhekk mhuwiex possibbli li aħna għada filgħodu. Yes, għandna l-mamma ta' Schmidt, ta' Ħana Schmidt, l-għodwa tajba. Bonġur, x'tażlilha lil Ħana, Sinjura? St. Monica Mosta, grazzi signora. Grazzi, bye-bye. Mela għanna St. Monica Mosta għal mama ta' Ħana, sewa għal Ħana Schmidt. U dana. L-ewwel rrid ngħidilkom ukoll li St. Dorothy ħażabuċ ukoll baqa' post wieħed biss ukoll tajjeb biex wieħed ikun daqsxejn konxu ta' l-iżviluppi li qegħdin isiru. Kellna għażla ta' mama li ħadet żewġ postijiet ħabba t-tfal tagħha. Mela, Mrs. Mitzi, good morning. Good morning. What do you choose for Amelia? St. John Antigudia. Yes, thank you. Thank you. Welcome. Thank you. St. John Antigudia for Amelia Mitzi, mela. U issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Letizia Camilleri White. Tajjeb. Iva, l-għodwa tajba, Mrs. White. Hello, good morning, signor. X'tażlilha Letizia? All right. Mela, dina daħlet bis-saħħa ta' oħta u inti ħatamlilna no choice. Grazzi, signora. Grazzi, signora. Auguri, good day. Bye-bye. Mela dina kienet l-għażla ta' l-mamma ta' Letizia Camilleri White. Letizia daħlet fi skola tal-Knisja, però flok daħlet billi għamlet għażla llum, daħlet fl-istess skola fejn daħlet oħta. Tajjeb bil-kriterju tal-aħwa. Mela, għandna l-mamma ta' Alaja Borġ, yes? Bonġu, signora. St. Francis Santa Lucia. Grazzi, signora, u auguri. Grazzi, u auguri. Mela, Mrs. Borch għazlet St. Francis Santa Lucia tifla tagħha Alaja. U issa wasalna wkoll għal number 61. Yes, il-mamma ta' Emilia Maria, l-għodwa tajba, signora. Bon. St. Monica Gżira, grazzi signora. Grazzi, bye-bye. U hekk għandna l-iskola ta' St. Monica Gżira u kol għal Emilia Maria Kassar Bonavija. Jo, Bonaci. Senna ma firmajtlekx dot. Għos nifirma l-axħar firma fuq il-paġna jfisser li mlejna paġna oħra, u hekk għamilna 9 paġna minn 34, dal-waqt forsi nkunu għamilna ftit inqas minn terz. Mela, għanna l-mama ta' Ella K. Ketkuti, l-għodwa tajba, signora. Hello.
X'tażlilha, hello, nisimak sinjura, x'tażlilha lil-Ela Saint Monica Mosta. Grazzi sinjura, Grazzi, bye. Mela l-mamma ta' Ela għażlet Saint Monica Mosta. Mela l-għodwa tajba, Mrs. Mikallef. No choice, all right, signora. Grazzi u auguri, grazzi, bye. Mela għanna l-mamma ta' Amy Mikallef, no choice, u li nara minn notamenti li għanna, din ukoll kella l-kriterju tal-aħwa, u għalek naħseb jiena daħlet bil-kriterju tal-aħwa fl-iskola fejn hemm oħta u jkunu fl-imkien fl-istess skola. Issa għanna u koll tinċemplu l-mamma ta' Hailey Marie Borch Grima dal-waqt kummana fuq il-linja. Ftitilu kontit ngħidilkom dawn li għanna no choice, daw il-postijiet li bqaw no choice, aħna mbagħad nofruhom lil min imissu fuq il-lista tal-polza ta' partiċipazzjoni. L-għodwa tajba, Mrs. Borch Grima. Hello. Yes. X'tażlilha lil Hailey, sinjura? Saint Monica Gżira. Grazzi, sinjura. Grazzi. Mela għal Hailey Maria għandna Saint Monica Gżira. Mela għal mamma ta' Jade Xwireb, l-għodwa tajba. Saint Monica Gżira, grazzi sinjura. Saint Monica, bye. Mela għandna l-mamma ta' Jade Xwireb li għażlet ukoll Saint Monica Gżira għat-tifla tagħha Jade. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Julia Abdilla Zammit u dal-waqt tkun magħna fuq il-linja wkoll. Mela, kont ngħidilkom daw il-postijiet choice ta' no choice huma postijiet li bqgħu vojta u aħna se nofruhom lil min imissu. Dan ix-xogħol ma jsirx b'mod immedjat. L-għodwa tajba, sinjura. Bonġu. X'tażlilha lil Julia, sinjura? St. John Antid Gudja. Grazzi, sinjura. Grazzi, bye. Proset. U hekk għandna wkoll l-għażla ta' Julia Abdilla Zammit. Ma nkunux nistgħu nofru daw il-postijiet nċemplu lil min imissu b'mod immedjat, mhux għax ma nixtiequx, għax kieku nixtiequ nagħmlu kollox mill-ewwel. Imma issa danna fuq il-linja l-mamma ta' Nina Dingli, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu, x'tażlilha lil Nina? Saint Monica Gżira. All right, signora, grazzi u auguri. Signora għażlet Saint Monica Gżira għat-tifla tagħha Nina Dingli. U wasalna fis-68 li hija l-aħħar waħda li għandi jiena fuq din il-paġna. U hekk inkunu l-penejna wkoll paġna 10. Mhux għax ma nixtiequx nagħmlu kollox mill-ewwel, imma mhux possibbli li nagħmlu kollox mill-ewwel. Għalhekk ikonna nqasmu x-xogħol u ftit Mela, għanna l-mamma ta' Elena Farrugia. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu. Saint Monica Mosta. Grazzi, sinjura. Grazzi. Saint Monica Mosta. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 10. U naddu Yes, Mrs. Piteri, l-għodwa tajba. Saint Monica Gżira, grazzi sinjura u auguri. Thank you, bye. Saint Monica Gżira. U issa din inċemplu l-mamma ta' Elsia Vinja. Mela, aħna nċemplu l-min imissu aktar il-qoddim. Dan ix-xogħol ikomplu anke f'Ġunju u f'Lulju. Aħna pratikament naħdmu is-sajf kollu, nieħdu ftit tal-vaganzi nitqasmu l-emmulaw, pero inkomplu dejjem għaddejjin u nċemplu lil min imissu. Mussa ninsewkom u mussa naqbżu lil min imissu. Tajjeb nibqgħu ninsistu u ninċemplu, kultant trid daqsxejn tal-ħin tajjeb għaliex il-kwantità ta' applikazzjonijiet li għandna huma konsiderevoli. Infakkar li konna madwar
F'kollox ikonna ma' 3500 applikazzjoni u reġistrazzjonijiet fl-Iskejjel ikonna ma' l-1600 reġistrazzjoni. Għallak il-volum tal-applikazzjonijiet huwa konsiderevoli, sostanzjali u mhuwiex possibbli li nlaħqu ma' kulħadd b'mod immedjat. Imma ftit ma' żmien inwieġbu lil kulħadd u nċemplu lil kulħadd. Il-kulħadd lil min għandu bżonn u lil min emissu tajjeb. Yes, Mr. Vinja, l-għodwa tajba? Enjo jaqaw? Għaraftek. Tajbin. Xtazlilla l-Alicia? St. Joseph Paula, auguri l-Enjo. Grazzi, bye, auguri sellili. St. Joseph Paula, mela Enjo ngħidilkom kien wieħed mill-istudenti tiegħi meta kont għadni l-iskola. Sorry, tajtilek mini, ser. U issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Katrina Buġeja, l-għodwa tajba, Mrs. Buġeja. Good morning. X'tażilla lil Katrina, Sinjura? St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura, u auguri. Bye. U issa din inċemplu l-mama ta' Anna Wivirt u għanna number 72. Nirringrazzjawkom li naħseb mixin tajjeb, nimmaġina li bħalissa l-ħin huwa 11:15, ġifiri bdejna sija ilu u wasalna fin-number 70, bdejna tard u laħħaqna igwadanjajna fuq il-ħin li aħna bdejna tard jekk nikkalkulaw bil-minuta kull applikazzjoni. Grazzi ħafna għal kollaborazzjoni tagħkom. U anka għanna 4 minn nies dedikati ħafna fuq 4 telefons iċemplu il-ħin kollu lilkom sabiex dan il-proċess jibqa' għaddej b'mod tajjeb, mod veloċi u ma neħlux u ndumu nistennew minn għażla għall-oħra. U hekk naslu wkoll fit-tmiem mingħajr ma ngħajjew ma dak li jkun jgħejja jistenna. Nirringrazzjakom ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom. Issa din inċemplu lill-mama ta' Anna Wirt. Kontet ngħidilkom. Yes, għandna l-mama ta' Anna, l-għodwa tajba. Good morning. X'tażalla l-Anna? Iva, s-sada available. St. Monica Gżira għada available. Tajjeb, għax din is-sena wkoll nistgħu ngħidu kellna bonanza, kellna aħbar tajba St. Monica Gżira, żiedu 2 klassijiet u għalhekk żdiedu l-postijiet ġewwa St. Monica Gżira. Auguri, Sinjura. Thank you. Yes, il-mamma ta' Ivella, l-għodwa tajba. St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye, good day. Mela għanna u koll il-mama ta' Ivella li għazlet St. Monica Mosta għat-tifla taħħa Ivella u issa tinċemplu l-mama ta' Kaja Kamilleri Zerafa. Hello, nistennew ftit. Mela nistennew sakemm naqbdu l-mama ta' Kaja. U kontet ngħidilkom li nkomplu aħna nċemplu naħdmu matul is-sajf u dejjem nċemplu lil min imissu u nibqgħu ninsistu. Jekk li jista' jkun xi ħadd minnkom jibdel forsi n-numri tat-telefon nitolbukom tinformawna. Il-mama ta' Kaja hija fuq il-linja. Hello, x'tażlilha lil Kaja, Sinjura? St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, bye. St. Monica Mosta. U issa nċemplu l-mama ta' Michela Dezira. U dal-waqt nkunu wkoll imlejna paġna 11 minn 34 ekrisqin lejn l-ewwel terz ta' dan l-applikazzjonijiet li għandna llum. L-għodwa tajba, Sinjura? X'tażlilha lil Michela? St. John Antid il-Gudja, grazzi, Sinjura. Grazzi, u auguri. Mela, Sinjura, għazlet St. John Antid il-Gudja.
tifla tagħha Mikela Desira. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 11. St. John Antit il-Gudja kellna 19 il-post u issa baqa 11 il-post ġewwa dina l-iskola. Intom qed taraw fuq l-screens ta' yes. Mela, Mrs. Borch, l-għodwa tajba. Hello. Hello, x'tażlilha lil-Lea, Sinjura? St. Angela Msida, grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri, bye bye. Mela Sinjura għażlet St. Angela Msida għat-tifla tagħha Lea Borch. U issa din inċemplu lill-mama ta' Julia Aġus, il-number 77, sabiex hija wkoll tatina l-għażla tagħhom. Yes, Mrs. Aġus, għal-Julia? Skola, sta tażel, Sinjura? Hello? Mrs. Aġus? Hi, hello. Xtażel għal-Julia, Sinjura? St. Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, bye. U hekk kellna dina l-għażla wkoll ta' Julia Aġus. Yes, għandna l-mama ta' Bianca Marie Xwireb, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. X'tażlilha lil Bianca? St. Dorothy Ħazzabuġ, grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, bye. Good day, bye. Mela, il-mama ta' Bianca Marie Xwireb għażlet da St. Dorothy Ħazzabuġ u hekk hija t-tieni skola wkoll li St. Dorothy Ħazzabuġ imtliet. Hawnhekk kull ma kellna 3 postijiet ta' Amy Maguire, ta' Hannah Maguire li kienu huma twins huma aħwa u għandna t-tielet għażla ta' Xwireb Bianca Marie. Hawnhekk ninnutaw li n-numru ta' postijiet li kellna ġewwa St. Dorothy Ħazzabuġ kien limitat għal 3 tfal. Probabilment dan huwa dovut li St. Dorothy Ħazzabuġ kull ma tiftaħ hija klassi waħda fil-Kinder 2 tajjeb klassi waħda. U bla probabilità xejn il-postijiet imtlew bil-kriterji tal-aħwa u tal-impjegati u forsi kellna xi każijiet serji tajjeb. U għalhekk dawk il-ftit posti kollox ikunu ftit għaliex il-massimu ta' tfal li wieħed jista' jkollu f'kull klassi tal-Kinder 2 hija ta' 16 il-tifel jew tifla u minn daw is-16 kull ma kien baqa' għandna 3 postijiet tajjeb li issa imtlew ukoll. Issa għandna l-mama ta' Annette Marie Zaffarese, l-għodwa tajba, Sinjur. Mela, good morning, Sinjura, l-għodwa tajba. Good morning. X'tażlilha lil Annette, Sinjura? Teresa Nuzzo il-Ħamru. Grazzi, Sinjura. Grazzi u augura. Bye. Yes. Il-Ħamru. Nixtieq nġbed l-attenzjoni tajdu li possibbli kien hemm daqshekk tfal ta' l-aħwa u tal-impjegati. Nfakkar li St. Dorothy tiġbor fiha kemm il-primarja ta' Taslima, kemm il-primarja ta' Ħazzabuġ u wkoll għandna wkoll il-sekondarja ta' Ħazzabuġ. Għalhekk dawk it-tfal kollha ikollhom kwantità ta' aħwa li jistgħu jażlu mbagħad li jmorru St. Dorothy Ħazzabuġ jew St. Dorothy Slima. Aħna nagħtu rendikont ukoll ta' dawn l-applikazzjonijiet anke tal-aħwa u tal-impjegati, aħna ma ntellawx fuq l-internet biss ir-riżultat tal-polots, imma anke ta' dawn l-applikazzjonijiet li jsiru bil-kriterju tal-aħwa u tal-impjegati u l-kriterji l-oħra kollha tajjeb. Daw ir-rapporti anzi ilhom ippubblikati u wieħed jista' jsibhom fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja li jsibu fuq il-website knisja.mt u church.mt tajjeb. Din il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja hija mqasma f'diversi sezzjonijiet, wieħed irid jikklikkja fuq is-sezzjoni li jixtieq sabiex jara d-dettalji. Ħsibna li hekk wieħed ikun jista' iktar faċilment isib dak li jixtieq. Hija maqsuma fl-ewwel paġna fil-bidu taraw dak li qed jiġri kurrenti, pereżempju bħalissa taraw ir-riżultati tal-polots, taraw ir-riżultati tal-għażliet
ta' dawk li saru, il-filmati, sewa il-recordings ta' daw it-trasmissjonijiet li qegħdin nagħmlu, dawn issibuhom kollha fl-ewwel paġna. Mbagħad għandna wkoll mbagħad għandna t-tieni l-ewwel taqsima fejn wieħed isib l-avviżi, ċirkularijiet u l-press releases li nkunu ħriġna matul is-sena. Dawn niġbruhom kollha hemmhekk u jekk xi ħadd irid jikkonsulthom, irid jarahom, jista' jsibhom miġburin kollha f'dina s-sessjoni. U mbagħad għandna sessjoni għal kull livell li fiha jsir id-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja. Ġifieri għandna għal livell tal-Kinder 1, għandna l-livell tal-Kinder 2, il-livell tal-Year 1 u l-livell tal-Form 1, 4 livelli tajjeb. U jekk inti tixtieq xi ħaġa lura dwar il-Kinder 2, xi informazzjoni dwar il-Kinder 2, nistiednek tidħol fil-livell tal-Kinder 2 u hemmhekk issib l-informazzjoni li għandha x'taqsam ma' dan il-livell. Pereżempju ssib ir-regolamenti għad-dħul fil-Kinder 2. Ma ssibx ir-regolamenti kollha, ssib dawk tal-Kinder 2. Issib il-listi tal-parteċipazzjoni, tal-riżultat tal-parteċipazzjoni tal-polza, tal-riżultat tal-polza tal-Għażla, daw l-affarijiet li qegħdin nażlu llum. Nixtieq ninfurmakom ukoll li wara t-trasmissjoni tagħna ta' dolodu fuq il-website ukoll impoġġu għad-dispożizzjoni ta' kulħadd il-recording ta' dina l-għażliet ta' din is-sessjoni tal-għażliet li intom qegħdin tagħmlu u barra minn hekk ukoll intellaw lista bl-għażliet li intom tkunu għamiltu. Jkun hemm l-isem tat-tifla u anke l-iskola li intom għażiltu. Tajjeb. Mela dawn l-affarijiet kollha din l-informazzjoni bħalissa tkun fl-ewwel paġna xi hija l-iktar ħaġa kurrenti, l-iktar ħaġa riċenti li wieħed jista' għandu bżonn jara, hekk kif jgħaddi żmien u tidħol informazzjoni oħra, dina mbagħad titpoġġa fil-livell rilevanti. Għandna fuq il-linja lil mamma ta' Maja Cortis. Good morning, Sinjura. X'tażel għal Maja, Sinjura? St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Bye. Mela f'paġna il-mamma ta' Maja Cortis għażlet St. Monica Gżira għat-tifla tagħha. Tajjeb. Kont ngħidilkom mela kif hija mqasma daqsxejn il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja fuq il-website knisja.mt għaliex kont ngħidilkom ukoll li aħna noħorġu rapport nkunu ġeġajna li ħriġnieh minn Jannar frar tal-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju li prinċipalment huma ta' tfal tal-aħwa, tal-impjegati u anke ta' tfal ta' skola bla kontinwità. Yes, il-mamma ta' Kristina, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. Yes. St. Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye, sejn, bye. Mela Sinjura għażlet St. Monica Gżira, t-tifla tagħha Kristina Butiġiġ Xikluna. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Kawki Adelin. Tajjeb, u jiena nifraħ hawnhekk għaliex wasalna biex nimlew paġna oħra. U wasalna fin-number 82 u qed inċemplu l-mamma yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, Sinjura. X'tażlilha lill-Adelin? St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. St. Monica Gżira. Grazzi. L-għodwa tajba. Bye. Mela, hekk imlejna paġna 12 ukoll. Biżna l-ewwel terz tal-applikazzjonijiet li għandna għal dolodu. Nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Mela għandna fuq il-linja lil mamma ta' Nina Mallija Vella, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. X'tażlilha lil Nina? St. Joseph Sliema, grazzi, Sinjura. Thank you, bye. St. Joseph. Sliema. U hekk għandna għażla oħra l-istess qed inċemplu lill-mamma ta' Aġuż Martina. Mela, u kontu tistgħu taraw mela l-applikazzjonijiet li aħna ikonna ta' l-ewwel kriterju u kont nagħti l-eżempju ta' St. Dorothy Ħażabbuċ għaliex kif tajt klassi waħda diġà huwa numru limitat
L-għodwa tajba l-mamma ta' Martina Aġus. Għajdinna, Sinjura. St. Monica Almosta, grazzi, Sinjura. Grazzi, babaj, babaj. U noħorġu dan il-rapport fi frar u ikun hemm nizlin skola l-applikazzjonijiet tal-aħwa tal-impjegati ta' skola bla kontinuità ġili konna wkoll fil-livelli differenti, anka transfers ma naħsibx li konna ħafna fil-Kinder 2, forsi konna fil-Kinder 2 xi ftit bejn l-iskejjel ta' St. Angela. Mela, Mrs. Schumann, l-għodwa tajba. Hello? Hello, x'tażlilha lill-Eliza, Sinjura? No choice. Ok, Sinjura, grazzi. Grazzi, babba, bye. Mela għandna no choice għal Eliza Schumann. U dan ifisser li huwa post ieħor li aħna mbagħad se nofru għal min qed jistenna fuq il-lista tal-parteċipazzjoni tajjeb, ħaġa li nagħmluha matul ix-xahar ta' Ġunju għaliex issa Mejju dalwaqt għala wkoll spiċċa u nhar il-ġimgħa għandna aħna 3 gruppi ta' applikazzjonijiet ta' għażliet li jridu jsiru jonqosna l-għażliet ta' tfal għad-dħul fit-tieni sena kindergarten tas-subien u mbagħad għandna l-grupp tal-dħul għall-ewwel sena kindergarten Bniet u mbagħad għandna l-grupp ieħor tas-subien għal-dħul fil-ewwel sena kindergarten. Għandna l-Mrs. Massa, l-għodwa tajba, Sinjura, x'tażli l-mija? St. Monica Gżira, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela hawnhekk għandna l-għażla ta' St. Monica Gżira għal 100 Massa. U qed nistennew se nagħmlu telefonata għal Ena Bezzina li dalwaqt tkun magħna fuq il-linja wkoll u risqin ukoll lejn id-design mill-ewwel 100 il-paġni nixtieqhom iħaffu jiena u jaġlu ħalli nispiċċaw, imma kollox jirrikjedi il-ħin tiegħu. Kif qed taraw għandna xi skejjel li diġà imtlew imma tbaqa' għandna ħafna u ħafna li qed għandhom ħafna postijiet ukoll għall-għażla tagħkom. Għandna diversi gruppi mela li qed jagħmlu l-għażliet tagħhom u għaddejjem b'dan il-proċess u dan ix-xogħol allura ikompli f'Ġunju tajjeb, ikompli f'Ġunju. Barra minn hekk ukoll għandna x-xogħol tal-applikazzjonijiet tal-każijiet serji li jsir b'mod parallel ma' dak li qegħdin nagħmlu hawnhekk u dan isir permezz tat-telefon skont ir-riżultat tal-polza li saret anke fil-każijiet serji. Mrs. Bezzina, l-għodwa tajba. Bonġu x'tażilha lil-Lena? St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi l-ġurnata tajba. Bye-bye. Mela dik hija l-għażla ta' Mrs. Bezzina, t-tifla tagħha Ena, u issa din inċemplu lill-Sinjura Mahoney għal tifla tagħha Emily Mahoney. Tajjeb, dalwaqt tkun magħna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Monica Gżira, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Bye. St. Monica Gżira. U dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Emily Mahoney. Issa jmiss ukoll l-għażla tal-mamma ta' Mikallef Kej li qed inċemplula bħalissa u hekk inkunu mlejna paġna oħra. Mela dan ix-xogħol ikompli anke matul is-sajf tajjeb skont il-bżonn li jkollna. Nibqgħu dejjem inċemplu lil min imissu. At one point kont ngħidilkom li għall-ewwel darba fl-istorja ta' dawn il-proċessi din is-sena se ntellaw ukoll rapport fejn ħanippubblikaw l-għażliet l-iskejjel li intom se tippreferu. Ħantellaw il-waiting list. Mela, il-mamma ta' Kej Mikallef, l-għodwa tajba. Hello, bonġu. Jiva. St. Joseph bla tal-Bajda, grazzi, Sinjura, grazzi, bye-bye.
Mela, hekk imtliet ukoll St. Joseph bla tal-Bajda, mhux imtliet sorry kellna dina l-għażla għal-kejmi kallef minant il-mamma tagħha u jien imlejt paġna oħra u għażalna fil-paġna 14. Ifisser li baqgħna 21 paġna oħra x'nagħmlu it-triq qudiemna twila. Imma mela, il-mamma ta' Sally, l-għodwa tajba? Bonġu, sinjura. X'tażlilha l-Sally? Saint Monica Gżira, grazzi sinjura u auguri. Grazzi auguri, babè. Dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Sally Saliba u issa ngħaddu għal-mamma ta' Ġjada Ċilja Buħaġar. Għedin inċemplula propju bħalissa. Kont ngħidilkom li din is-sena qed niżviluppaw ukoll li nippubblikaw il-waiting list bl-għażliet tal-iskejjel li intom tippreferu. Min jippreferi xi skola oħra. Dina mhux ħaġa obbligatorja jew neċessarja, ma sempliċement jekk xi ħadd jippreferi xi skola oħra. Yes, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, x'tażlilha l-Ġjada? Saint Monica Mosta, grazzi sinjura u auguri. Grazie, bye-bye, bye-bye. Mela, u ħantellaw dan il-rapport fuq il-website dejjem fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja fil-paġna fil-website tal-Kurja, knisja.mt u church.mt, dejjem fitxu tinżlu ftit l-isfel. Mela, Mrs. Kassara Ġus, l-għodwa tajba? Hello, x'tażlilha l-Bethany, sinjura? No choice, għax jiena nimmaġina li di daħlet bis-saħħa ta' ħuta u xek. Eżatt, mela, grazzi sinjura, grazzi u auguri, grazzi. Mela, bye. Mela, Bethany ukoll applikat bil-kriterju tal-aħwa u ħajżommu l-istess skola li fejn daħlu ħuta, fejn ħuta. U ħadd kompli l-iskola ma' ħuta. Jew maħuwa, jew moħta, ma nafx ma' min, imma għandha xi ħadd ukoll fl-iskola li huma applikaw għaliha u għalhekk m'għamlux għażla għal skola oħra hawnhekk u dan ifisser li għandna post disponibbli għal dawk li qegħdin fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. L-għodwa tajba, sinjura? Hello? Yes, hello. St. Joseph bla tal-Bajda, grazzi sinjura. Grazzi, bye-bye. St. Joseph bla tal-Bajda. U ekku. St. Joseph bla tal-Bajda jena dejjem tfakkarni li għedha viċin ħafna wkoll tal-kappella tal-Qaddis Malti San George Preka, mhux il-bot minn hemmhekk. U uko ngħid yes, Mrs. Vassallo, l-għodwa tajba? Hello, yes, hello. Xi skola ħatażel għal Ela? Saint Monica Mosta, grazzi sinjura. Grazzi. Mela, sinjura għażlet Saint Monica Mosta għat-tifla tagħha Ela Vassallo. U issa din inċemplu l-mamma ta' Valentina Meli. U nkunu wasalna wkoll fin-95, dal-waqt nkunu għamilna l-ewwel 100 minn 232. Risqin ftit lejn in-nofs ta' dina l-korsa ta' dina l-lista twila li aħna għandna qudiemna u nagħmlu l-kuraġġ għax la naqilbu n-nofs nkunu it-triq tkun naqset bin-nofs. U nkun baqgħna l-aħħar biċċa. Tinċemplu l-mamma ta' Valentina Meli li dal-waqt tkun magħna fuq il-linja wkoll. Mela, min ħajkun interessat li jinkiteb fuq il-waiting list jiena nistiednu biex minn żmien għal ieħor hija St. Joseph Blata. Yes, mela għandna l-mamma ta' Valentina Meli. Bonġu, x'tażlilha l-Valentina, sinjura? St. Joseph Blata l-Bajda. Grazzi għal Valentina, mela. Auguri, sinjura. Grazzi, bye-bye. Mela il-mamma ta' Valentina Meli għażlet St. Joseph Blata għat-tifla tagħha.
U issa jmiss il-number 96 l-aħħar waħda li għandi fuq il-paġna 14. Mela hekk intom tkunu tistgħu issegwu daqsxejn. Yes. L-għodwa tajba, Mrs. Camilleri. Good. St. Joseph's Lima, yes, signora, grazzi. Bye-bye. Yes, St. Joseph's Lima. Mela, ekkim lejna paġna oħra 14 minn 34 ifisser li baqanna 20 paġna oħra tondi x'namlu. Imma mixjin ukoll. Tajjeb. Din il-lista tal-dan il-report li ħanibdaw intellaw fuq il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja, intom tkunu tistgħu taraw kemm hemm qabilkom għal xi skola li intom tippreferu. Tkunu ħanibdaw nippubblikaw ukoll ħaġa ġdida li ma konniex nagħmlu qabel, il-għażliet li intom qegħdin tagħmlu propju illum. Ħanet intellaw report fejn ikonna l-ismijiet tat-tfal skont ir-rank order, skont l-ordni li ġejtu bil-forza tal-għażla fiha, u l-iskola ma ġemba li intom qed tagħżlu llum sewwa. U din isservi tista' sservi għal diversi affarijiet. Aħna jkollna nies li forsi anke s-sena d-dieħla jkunu ħafna drabi jiġi li jkollna min jisaqsina din l-iskola kemm imtliet, min kien l-aħħar wieħed li daħħal, l-aħħar waħda li daħlet fiha. Sewwa u hekk dak li jkun jieħu idea x'possibilitajiet għandu meta jiġi biex jikkalkula l-għażliet li huwa jista' jagħmel għat-tifla tiegħu skont ir-riżultat tal-polza li jkun telat fiha. Din ukoll tkun asservi wkoll għal min ħajjinkiteb fuq il-waiting list biex jara kemm hemm nies qablu. Sewwa inti tkun tista' tara minn fuq il-lista tal-għażliet li intom għamiltu li ma numru minnħa l-aħħar posta dik l-iskola, u mbagħad bit-tieni rapport fejn aħna li ħantellaw tal-waiting list ikun ordnat ukoll skont il-riżultat tal-polza tal-għażla u tkunu tafu tistgħu taraw x'inhuma kemm in-nies li hemm jixtiequ l-istess skola li qed jippreferu l-istess skola. Dina informazzjoni li naħseb intom issibuha ta' interess għalikom ukoll. Dan huwa proċessi li jibqgħu għaddejjin fis-sajf. Kont qed nisma' wkoll kont qed nara l-gazzetta naħseb il-bieraħ li dwar il-dħul tal-Form 1 għal-Form 1 għas-subien u l-bniet għal dawk li japplikaw biex imorru l-iskola sport jew l-iskola tal-performing arts. Hawnhekk ikonna ftit ta' studenti li ċaqalqu mill-iskejjel ta' yes. L-għodwa tajba, Mrs. Mamo. Bonġu. X'tażlilha lil Ġulja, Sinjura? St. Monica Gżira, grazzi Sinjura u awguri. Thank you, bye. St. Monica Gżira. Mela Sinjura għażlet St. Monica Gżira, t-tifla tagħha Ġulja Mamo. Kont ngħidilkom li jkollna xi ftit tfal persi għandna dawn l-iskejjel speċjalizzati fl-isport u fil-performing arts, fid-drama, fil-music, fis-sfin, u allura jkollna min ikun jixtieq jinkiteb fihom u dan is-soltu il-riżultat tagħhom kien joħroġ lejn l-aħħar ta' Lulju bejn wieħed u ieħor jew it-tielet ġimgħa ta' Lulju, u allura kien ikollna jinħolqu xi ftit postijiet vojta u konna mbagħad ovvjament nofruhom lil min imissu skont il-waiting list li aħna ikonna skont dak li tkunu għattulna intom. Ukoll infakkar li biċċa xogħol oħra li jew challenge ieħor li kultant ikonna jew li jkollkom intom u anke aħna wkoll naqsmuh magħkom huwa challenge tat trasport għall-iskejjel tal-Knisja. Kif intom tafu f'dawn l-aħħar snin trasport fl-iskejjel titħallas mill-gvern, però wieħed yes, għandna Mrs. Azzopardi fuq il-linja għandha żewġ titfal, għandha twins, Julia u Emma. Good morning, Signora, yes. St. Monica Gżira, grazzi Signora u awguri. Grazzi, mela. Is-Signora għandha dawn iż-żewġ titfal, Julia u Emma, u għażlet St. Monica Gżira. U jiena qed nikteb hawnhekk kif qalt lil mamma St. Monica Gżira fejn dawn iż-żewġ ismijiet.
Mela, dwar yes, il-mamma ta' Ġulja, l-odwa tajba. Bonġu, x'tażlilha lil yes? Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Teresa Nuzzo, xek. Teresa Nuzzo, il-mamma għażlet Teresa Nuzzo għal Ġulja Grima. Mela, għanna l-mamma ta' Andrea Grek, Mrs. Grek. Good morning. St. Joseph Paula. Thank you, Signora. Thank you, bye-bye, auguri. U issa din inċemplu l-mamma ta' Emily Camilleri, Nistennew li nkunu f'kollegament ma' Signora Camilleri u biex tatina wkoll l-għażla tagħha. L-odwa tajba, Signora? Bonġu, x'tażlilha lill-Emily, Signora? St. John Antik tal-Gudja, grazzi, Signora. Grazie lilek ukoll, Signora. Bye. U issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Lea Borch de Manuele. Tajjeb. U dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra, il-paġna 15 minn 34. Mela, kontet nitkellem daqsxejn dwar it-transport, all right. U l-odwa tajba, Mrs. De Manuele? Yes, bonġu. X'tażlilha Lea? St. Monica Mosta. Grazzi, Signora. Bye, good day, bye. St. Monica Mosta. U hekk imtlejna paġna oħra b'dik l-għażla St. Monica Mosta mill-mamma ta' Lea Borch de Manuele. Yes, Mrs. Taljana, l-odwa tajba. Grazie. St. Monica Gżira. Grazie, Signora, grazie tal-apprezzament. Grazie. St. Monica Gżira għal-Alaja Taljana. U issa din inċemplu l-mamma ta' Tiffany Spiteri, number 104. Tajjeb. Mela, il-transport kif konna ngħidu huwa mħallas mill-gvern. L-odwa tajba, Signora, Mrs. Spiteri. Hello. X'tażlilha lil Tiffany? St. Dorothy Slima. Grazzi, Signora, grazzi u auguri. Bye. Ekku, kanna dik l-għażla wkoll għal St. Dorothy Slima. Dwar it-trasport jinformawkom ukoll il-kapijiet tal-Iskejjel. Aħna issa wara li nispiċċaw din is-sessjoni il-ġimgħa d-dieħla jew ta' wara ngħaddu l-għażliet tagħkom lill-Iskejjel nagħtuhom ukoll id-dettalji tagħkom l-isem, il-kunjom, it-telephone numbers, l-email, l-indirizzi tad-dar sabiex huma jkollhom il-mezz sabiex ikunu jistgħu jikkuntattjawkom u jagħtukom dik l-informazzjoni neċessarja sabiex it-tfal ikunu jistgħu jimxu fl-iskola li intom għażiltu. Nimmaġina li dan is-sajf se jkun u s-sena d-dieħla se tkun da xejn partikolari. Les Mrs. Aquilina, l-odwa it-tajba. X'tażel għal Dozjan. St. Monica Gżira. Grazzi, Signora, u auguri. Thank you, bye. St. Monica Gżira għal Dozjan Aquilina. Mela naddu dina l-informazzjoni, l-contact details ta'kom l-kapijiet tal-Iskejjel u ma jibdew jikkomunikaw ma'kom, jgħidulkom xem bżonn biex mbagħad ikun jistgħu jibdew it-tfal jibdew l-iskola ġewwa Settembru. Naħseb il-koll konxi li din is-sena hija sena partikolari ħafna, daqsxejn sena unika, nisperaw
li ma terġax tirrepeti ruha. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Camilleri, bonġu x'tażlilha l-Mattea, St. Monica Gżira. Grazzi, Sinjura, u auguri. Bonġu, l-għodwa tajba. U s-sadin inċemplu wkoll il-mama ta' Lea Grima Aġus. Tajjeb, yes. Din is-sena hija sena partikolari ħafna fejn ġiet interrotta l-sena skolastika propju li qegħdin fiha din is-sena tal-1920, sewa 2019-2020 u anka kif se nibdew is-sena d-dieħla għadu mhuwiex ċar tajjeb. Nifmu li wieħed irid isib bilanċ bejn l-attenzjoni u li nieħdu ħsieb saħħitna biex ħadd ma jimrad dana il-marda b'din l-imxija tal-COVID-19, il-coronavirus li ħarbtet id-dinja, letteralment ħarbtet id-dinja minn ħafna aspetti, dak soċjali, ekonomiku, ta' saħħa, ta' trasport, id-dinja kollha naħseb qar minn gwerra dinjija, gwerra dinjija għalkemm iġġib ħafna mewt u ħafna ħsara, laqqas tolqot il-pajjiżi kollha tad-dinja, mentri dan il-virus laqat l-pajjiżi kollha. Ma naħsibx li hawn pajjiż wieħed li fih ma wasalx dan il-virus tal-coronavirus COVID-19 tajjeb u d-dinja kollha inqelbet ta' taħt fuq u kulħadd titjara kif se jagħmel biex isib bilanċ bejn is-saħħa u l-fatt li l-ħajja trid tkompli wkoll. Ma nistgħux nifqu għal kollox, imma l-mod li kif niċċaqalqu rridu nagħmluh b'attenzjoni kbira sabiex żgur ma titteħħiġ din il-marda mingħand xulxin u ma nħalluhiex tinfirex l-lawn u laqqas lem. Għaliex ukoll barra li hija marda li tinfirex ħafna malaj tista' tħabbetna ħafna u hija wkoll marda li tista' twassal għal mewt, marda fatali. U ċertament ħadd ma jixtieq dawn l-affarijiet. Tajjeb għalhekk irridu nieħdu ħsieb tagħna nfusna u tal-oħrajn kollha ta' kull des għandna l-mama ta' Lea Grima Aġus fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. X'tażlilha lil Lea? St. John Antid. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, l-għodwa tajba. Bye. St. John Antid għal Lea Grima Aġus u s-sadin ċemplu l-mama ta' Emily Kassar. Mela f'dawn ċirkustanzi partikolarissimi tal-din is-sena aħna rridu naraw kif se jinfetħu l-iskejjel is-sena d-dieħla kif se tkompli l-edukazzjoni ta' dawn it-tfal li fil-waqt li huwa neċessarji li jieħdu l-edukazzjoni tagħhom ukoll irridu nipproteġuhom u nieħdu ħsieb tagħhom li ma jimirdux u bdina il-marda. Għalhekk dettalji aktar għad tirċievu kemm mingħand il-kapijiet tal-iskejjel u naħseb ukoll permezz tal-mezzi soċjali u mezzi tal-medja mingħand l-awtoritajiet edukattivi ta' issa jsir dwar il-ftuħ tal-iskejjel tal-Knisja, dwar l-iskejjel u l-edukazzjoni. Mrs. Kassar qiegħda fuq il-linja. Bonġu. Għall-Emily sa tażel, Sinjur? St. Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Mela għandna lill-mama ta' Emily Kassar li għażlet St. Monica Mosta. U issa din nċemplu wkoll il-mamma ta' Ilenia Abela, number 109, u din hija l-aħħar waħda li għandi f'din il-paġna jiena il-paġna 16. Sewa paġna 16 li naqra jfisser li wkoll wasalna risqin lejn in-nofs dal-kwantità ta' paġni li aħna għandna qudiemna. B'kollox għandna total ta' 34 paġna. Sewa. Ekk ifisser li wasalna n-nofs u mela wara li nagħmlu 17 inkunu wasalna propju fin-nofs meta nagħlqu 17 il-paġna li jmiss. Nċemplu issa lill-mamma ta' Ilenia Abela u naħseb li tisir xi ftit checking għaliex probabbli wasalna biex timtela xi skola oħra. Intom dejjem tistgħu issegwu fuq l-screens tagħkom kemm għad baqa' postijiet f'kull skola
ma' kull l-isem ma' ġemp l-isem ta' kull skola taraw il-numru ta' postijiet li hemm u dan il-postijiet jonqsu daw il-numri jinbidlu hekk kif intom tażlu xi skola tażlu skola tajjeb dejjem jinqos bwieħed skont l-għażliet tagħkom. Din nipprovaw naqbdu issa fuq il-linja tagħna lil mama ta' Ilenja Abela. Yes, dal-waqt tkun magħna. Mela, aktar informazzjoni dwar il-bidu ta' sena skolastika li jmiss tirċevuh mingħand l-iskejjel kemm dwar it-transport, dwar l-uniformi, dwar il-kodba li jkun hemm bżonn. Anka yes, mama ta' Ilenja l-għodwa tajba. Hello, good morning, good morning. X'nażlula lill-Ilenja? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, u auguri, grazzi, bye bye. Mela, hekk għandna dina l-għażla wkoll ta' Ilenja Abela li għażlet St. Joseph Blata għat-tifla tagħha Ilenja. Nirringrazzjaw il-Mrs. Abela u hekk imtlejna paġna oħra u nimxu l-qudiem pass ftit sakemm naslu sat-tmiem. Qed insejħu issa lin-number 110 il-mamma ta' Emma Rose Mifsud. Mela, intom għat tirċivu minnant il-kapijiet tal-Iskejjel. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Mifsud. Hello. St. Monica Mosta, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, thank you, bye-bye. Mela, il-mamma ta' Emma Rose Mifsud għażlet St. Monica Mosta. U issa din inċemplu l-mamma ta' Hailey Kutajjar. Mela ċertament li kemm l-awtoritajiet tal-edukazzjoni u anke mill-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja għad tisimgħu kif sa jinfetħu l-Iskejjel, kif sa timxi l-iskola l-qudiem, taħt liema kundizzjonijiet, taħt liema varjazzjonijiet sa jkollna sabiex. Yes, għandna l-Mrs. Kutajjar fuq il-linja l-għodwa tajba. Yes, xtażel għal-Hailey, Sinjura? St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet St. Dorothy Slima għat-tifla tagħha Hailey Kutajjar, St. Dorothy Slima. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Klara Ebejjer. U dwar għat tirċievu iktar informazzjoni mela mrant il-kapijiet tal-Iskejjel fosthom anka dwar it-transport. Mela għandna l-mamma ta' Klara Ebejjer, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażlilha lil Klara, Sinjura? St. Albert, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Lilkom ukoll, grazzi, bye. Sinjura għażlet St. Albert the Great li tiftaħ kindergarten propju din is-sena ġewwa l-Fgura, tajjeb. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Nina Apap. St. Albert kull ma kellna żewġ postijiet li waħda minnhom ħaditu Chloe Kassar Simmons u t-tieni post ħaditu Klara Ebejjer. Kifat fil-każ meta mtela wkoll l-iskola ta' St. Dorothy ħażebux li kull ma Yes, għandna wkoll il-mamma ta' Nina Apap, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Mela għandna St. Monica Gżira għal Nina Apap. Yes, Mrs. Samut, l-għodwa tajba. Hello. St. Monica Gżira. Auguri, bye. St. Monica Gżira, u xek. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Giulia Farrugia, il-number 115, u t-narajin li dal-waqt wasalna biex nimlew paġna 17 u jfisser li wasalna fin-nofs tal-paġni li għandna baqgħandna 17 oħra. Ma nafx jekk għandniex update fuq il-ħin, naraw x'ħenu bħalissa. 11 u nofs, ifisser
li kieku bdejna fil-ħin ilna satejn eżatti. Fil-fatt bdejna ftit tard, ġifri ilna kważi sija u 3/4 u jekk nikkalkulaw bil-minuta kull applikant, 90 jagħmlu sija u nofs. Sewwa 90 u aħna wasalna fil-115, ġifiri għandna dawk l-10, 25 oħra, ġifiri għadin kważi qabel l-average ta' minuta wieħed kull minuta. Però aktar ma nħaffu, aktar naħseb nieħdu gost ħalli ma noqgħodux nistennew u ntertqu qalbna. L-għodwa tajba, Mrs. Farrugia, Sant Monica Mosta, grazzi signora, grazzi u auguri, bye. Saint Monica Mosta għal Giulia Farrugia u issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Emma Aquilina number 116. Tajjeb, u l-proċess ikompli pass għażla applikant. Il-mamma ta' Emma l-għodwa tajba, Saint Monica Gżira, grazzi signora. Grazzi. Mela signora għażlet Saint Monica Gżira għat-tifla tagħha Emma Aquilina. U mlejna paġna oħra, issa nażlu għal number 117 għal mamma ta' Michela Pellegrini. Ta' li tkun magħna m'għandhomux, ħalli nkomplu b'dan il-proċess u intom tkunu tistgħu tagħmlu l-għażliet tagħkom. Għażliet li l-luna din tagħmlu kif ma għażliet ukoll daqsxejn li fihom l-importanza tagħhom għaliex f'xi każijiet ifisser li għal 12-il sena t-tifla tagħkom ħadd tmur f'dik l-iskola li intom ħadd tagħżlu llum. L-għodwa tajba, Mrs. Pellegrini. Good morning. X'tażlilha l-Michela? St. Joseph Slima. Thank you, Signora, u auguri. Thank you, bye-bye. Mela, dika kienet il-mamma ta' Michela Pellegrini u s-sadin inċemplu l-mamma ta' Felicity Drago. Mela kontit ngħid li għal ħafna minn dawn l-għażliet li intom tagħmlu jfisser tagħżlu skola għal daw 12 sena li ġejjin għat-tifla tagħkom, jekk it-tifla l-luna għandha 4 snin ifisser 12 u 4 għal sakemm ikollhom 16 sena. Ikunu tfajliet li jkunu ġa kibru u jkunu għadin issa jibdew iħarsu biex ikomplu l-edukazzjoni tagħhom f'Iskejjel oħra aktar avvanzati. Yes, l-għodwa it-tajba, Mrs. Drago. Grazzi. Sta tażlilha l-Felicity? Saint Monica Gżira, ekku Sinjura mela Saint Monica Gżira, skont xej auguri l-ġurnata tajba. Mela skont ix-xewqa tal-ġenituri tagħha Felicity ħatibda tattendi Saint Monica Gżira. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Giulia Zammit. Mela daw il-proċessi twal tal-edukazzjoni hekk 12 sena u mbagħad tibda fażi oħra prattikament wara l-età ta' 16 sena. Għandna l-mamma ta' Giulia fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġ. Yes. Santa Monica Gżira. Grazzi, Signora. Auguri, Signora. Good day. Bye-bye. Mela, il-Signora għażlet Santa Monica Gżira għat-tifla tagħha u tinsab kuntenta wkoll. Issa din inċemplu lill-mamma ta' El Kakija Pisani. Yes, l-għodwa tajba, Signora. St. Joseph Slima. Inti applikajtu ukoll bil... All right. Okay, thank you. Bye-bye. Għanna Għażla. Ok, mela ngħaddu wkoll għal Julia Borch Vilar, l-għodwa nċemplu lill-mamma ta' Julia Borch Vilar. Yes.
Mela, kif taraw aħna għandna kwantità ta' skejjel tal-Knisja li jiftħu fil-Kinder għal Bniet hija kwantità kbira l-iktar darba fost is-sessjonijiet kollha li għandna daqshekk skejjel. Il-bieraħ kellna x-xorti wkoll naħseb kienet laqgħa daqsxejn unika fejn kellna dawn l-iskejjel kollha l-kapijiet tagħhom kollha miġburin wara il-computers tagħhom u blaqa fuq l-internet konna l-kol flimkien u magħkom il-ġenituri. Aħna bħala kapijiet tal-iskejjel niltaqgħu qabel il-lajt konna din niltaqgħu darba fil-ġimgħa, issa mill-lajt lawt niltaqgħu darba kull 15 tajjeb, ġifieri konna laqgħat ta' spiss, speċjalment issa saret ħafna iktar f'ċertu sens iktar faċli minn qabel li niltaqgħu għaliex qabel konna niltaqgħu darba fix-xahar u konna kull darba mmorru x'imkien u dana naħlu nużaw nofsinhar, mentri illum permezz tat-teknoloġija veru bil-faċilità u bil-limitazzjonijiet tat-teknoloġija, bil-vantaġġi u l-iżvantaġġi tagħha, issa din niltaqgħu prattikament kull 15 u nitkellmu fuq l-issues il-bżonnijiet li għandhom bżonn l-iskejjel naraw dejjem xi jmiss u dak li għandna bżonn nagħmlu niddiskutuh bejnietna ġifieri jiena niltaqa' regolarment jiena u l-kollegi tiegħi mill-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija ta' spiss u kif ngħidilkom kull 15 niltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Però l-bieraħ kienet daqsxejn laqgħa interessanti għaliex konna ma' 200 minnkom il-ġenituri li dolodu qegħdin tagħmlu din l-għażla tal-iskola u kellna dawn l-14 il-kap tal-iskola wieħed wara l-ieħor jispjegalkom jitkellmu fuq l-iskola tagħhom. Esperjenza li qatt ma kellna għaliex ħafna drabi intom kontu żżuru l-iskejjel ġewwa kull skola u tiltaqgħu mal-kap tal-iskola fl-iskola tiegħu jew fl-iskola tagħha u kontu tiltaqgħu ma' kap skont liema skola kontu tmorru. Imma l-bieraħ kollha flimkien kellkom l-opportunità li flaqa waħda veru li domna satejn għaddejjin, imma flaqa waħda kellkom l-opportunità tiltaqgħu mal-14 il-kap kollha f'daqqa wieħed wara wieħed u waħda wara l-oħra tajjeb. U nixtieq nirringrazzja ħafna lil kapijiet tal-iskejjel li pparteċipaw, lilkom tal-li pparteċipajtu, tal-interess tagħkom u tal-mistoqsijiet li intom għamiltu. Nirringrazzja wkoll il-technician tagħna l-IT l-għodwa tajba, Mr. Villar, hello. St. Monica Mosta Julia. Yes, thank you, sir. Thank you, ġurnata tajba. St. Monica Mosta Julia. Kontet ngħidilkom li nirringrazzja ħafna l-IT expert tagħna li jissapportjana f'dawn il-laqat kollha u anke fil-bżonnijiet kollha tagħna tat-teknoloġija biex ħaffinna ħafna x-xogħol tagħna, Mr. Dylan Mifsud. Nirringrazzjah minn qalbi tal-għajnuna kbira li huwa jagħtina. Orra, Mr. Mifsud, l-għodwa tajba. Bonġu, x'tażlilha li Kate, sinjura? Sinjur. St. Monica Gżira, grazzi, sir. Grazzi. St. Monica Gżira. U wasalna biex nimlew paġna oħra l-wan nisnassa nċemplu l-mama ta' Lejla Paċ. Mela, konnet ngħidu li l-bira kienet hekk okkażjoni interessanti frott ta' din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha mhijiex sitwazzjoni normali, imma wkoll li tatna din l-opportunità li permezz tat-teknoloġija niltaqgħu magħkom u intom tiltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja il-kol f'daqqa. U intom tismgħu u anke huma jisimgħu lil xulxin. Kellna wkoll din l-esperjenza minnija mal-gruppi kollha li s'issa għamlu l-għażliet tagħhom. U issa din nippreparaw biex nagħmlu dan l-istess ħaġa wkoll mal-gruppi li għad baqa. M'għandniex ħafna żmien għax illum huwa t-tlieta u nhar il-ġimgħa għandna 3 gruppi li se jagħmlu l-għażliet tagħhom. Għandna l-tfal li ħajidħlu fit-tieni sena kindergarten l-subien illum qed nagħmlu l-għażla tal-Bniet, qed tagħmlu intom l-għażla tal-Bniet, mentri nhar il-ġimgħa fid-9:30 nibdew l-għażla tas-subien għad-dħul fit-tieni sena kindergarten
bat wara għandna l-grupp tal-Bniet u mbagħad wara tas-subien li deħlin fl-ewwel sena kindergarten tajjeb. Għandna 3 gruppi mhumiex numerikament kbar bħala numru, m'għandniex kwantitajiet kbar bħala applikanti, però xorta jirrikjedu attenzjoni kbira tajjeb, jirrikjedu ħafna attenzjoni u jinvolvu wkoll prattikament kważi l-istess xogħol, volum ta' xogħol daqs li kieku tipprepara għal sessjoni tal-lum ta' 200 applikant għaliex il-proċessi huma identiċi. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Patch? Yes, hi. St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura. Grazzi. Mela Sinjura għażlet l-iskola sa' St. Dorothy Slima u kolli ngħid li St. Dorothy Slima imtliet ukoll. U hekk għandna skola oħra li l-postijiet tagħha imtlew, kull ma kellha 4 postijiet u għandna lil Emma Spiteri, lil Tiffany Spiteri, lil Hailey Kutajjar u lil Laila Paċ. Mela, għandna l-mamma ta' Medlin, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, lilek ukoll. Yes. St. Joseph Paula, grazzi Sinjura. Grazzi, bye. St. Joseph Paula. Dik kienet l-għażla tal-mamma ta' Medlin għat-Soppardi Mikallef. U, yes. L-għodwa tajba, Mrs. Buħaġar. Hello, xtazlilla? Yes, għajdli. Grazzi. St. Monica Mosta, grazzi Signora. Grazzi. St. Monica Mosta. U hekk sejrin tajjeb pass, wasalna paġna 19 minn 34 u wasalna fl-applikazzjoni number 126. Qegħdin inċemplu bħalissa lill-mamma ta' Lea Abdilla. Ftit ilu wkoll imtliet oħra mill-Iskejjel li wkoll ma kellix ħafna postijiet disponibbli. Jiena nista' nagħmel nota hawnhekk ta' maduġem dawk l-Iskejjel li imtlew. Tajjeb, ħalli nżomm rekord ukoll ma' ġembi u nkun nafu. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, Mrs. Abdilla, St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela, St. Joseph Bla tal-Bajda għal Lea Abdilla. Issa din inċemplu l-mama ta' Dzeja Genis għat-Soppardi, Stier, u dal-waqt kummana u kol fuq il-linja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Xtazlina? Yes. St. Monica Gżira, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, auguri, bye. Mela s-Sinjura għażlet St. Monica Gżira u tinnutaw li St. Monica Gżira u kol waslet biex timtela. Baqa għandna post wieħed biss tajjeb u naqra l-numru tal-iskejjel li intom tridu tażlu minnhom jibda jiċkien u tonqos il-għażla tagħkom. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Victoria Mikallef in-number 128. U dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. Kontit nieħu naqxejn notamenti naraw dawk l-iskejjel li ġa imtlew. Kolli ngħid li huma San Luigi ġewwa Ħalbalzan, għandna wkoll St. Albert the Great ġewwa il-Fgura, kindergarten ġdida li diġà imtliet ukoll. St. Dorothy Slima wkoll li imtliet u anke St. Dorothy Ħażebbuġ, dawk huma l-iskejjel li sa issa imtlew għandna 4 skejjel. U nistennew li ma nafux kemm forsi minn hawn ftit ieħor, St. Monica Gżira baqa' għandna post wieħed. Mela, Mrs. Mikallef, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Hi. X'tażlilha l-Victoria, Sinjura? St. Monica Gżira, grazzi Sinjura u auguri. Proset, grazzi. Bye.
Mela s-Sinjura għażlet St. Monica Gżira għat-tifla tagħha Victoria Mikallef. U kif kont ngħidilkom mela issa dina l-iskola wkoll St. Monica Gżira li din is-sena żiedet il-postijiet għad-disponibilità tagħkom imtliet ukoll. St. Monica Gżira kellha total ta' 42 post. Dawn huma l-istudenti li għażlu dawn l-iskejjel. Għandna lil Xid Sara, lil Zara Mikallef, lil Giulia Magro Taljana, lil Ġael Buzuttil, il-Giulia Gatt, il-Maraja Magro, Giulia Attard, Kara Sejsun, Emma Bajada, Marjanna Attard, Jade Greg, Quinn Riley Mifsud, Joy Abby Bonello, Ella Pulucino, Maria Cassar Bonaci, Maria Haley Borch Grima, Jade Schwireb, Dingli Nina, Hope Spiteri, Katrina Buġeja, Virt Anna, Giulia Aġus, Maja Cortis, Kristina Butigic Xikluna, Adeline Kauki, Mia Massa, Emily Mahoney, Sally Saliba, Giulia Mamo, Giulia Azzopardi, Emma Azzopardi, Alaya Taljana, Ann Dozian Aquilina, Mattea Camilleri, Nina Apap, Kira Sammut, Emma Aquilina, Felicity Drago, Giulia Zammit. U għanna iktar għalix għanna 42 total u għanna issa l-Kate Mifsud, l-Azzopardi Sterzja Genis u l-Victoria Mikallef. Dawk huma tfal li din sena għażlu li jinkitbu ġewwa St. Monica Gżira li issa dina l-iskola imtliet ukoll. U ngħaddu nittama li għandna fuq il-linja lil mamata Emma Manicolo l-129 sabiex hija wkoll tgħidilna l-għażla tagħha. Għadna ma badniex il-Mrs. Manicolo, dal-waqt tkun magħna wkoll. Infakkar li meta jimtlew dawn l-iskejjel u forsi intom xtaqtu li t-tifla tagħkom tinkiteb xi waħda minn dawn l-iskejjel li ġa imtlew, issa għandna 5, għandna total ta' 5. Ninfakkarkom li tistgħu tinkitbu fuq il-waiting list. Fil-każ li jkollna xi ħadd li jħassar u wara li jħassar aħna nofru dan il-post li tkun tbatta li kun post vakanti nofruh lil min imissu. Però ovvjament ħasan nofruh lil min jinkiteb fil-waiting list sewwa, mhux se nivvintaw blamment fej ġiġi jew min iċemplinna. Imma se nimxu mal-waiting list u l-waiting list iżżomm l-ordni kemm tal-kriterji u anka l-ordni tal-riżultat tal-polza kemm tal-għażla. Yes, għandna l-Mrs. Yes, Mrs. Manicolo, l-għodwa tajba. Hi, yes. St. Joseph, all right, grazie signora, grazie. Mela, grazie. Mela, signora għażlet St. Joseph Blata għal tifla tagħha Emma Manicolo. St. Joseph Blata. U issa din inċemplu lil-mamma ta' Martina Borch Degwara. Ta' Martina Borch Degwara l-130. U dal-waqt inkunu mlejna wkoll din il-paġna. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Degwara. Hello, bonġu. X'tażlilha l-Martina, Sinjura? St. Monica Mostra, grazzi, Sinjura. Grazzi, waguri, babaj. Sinjura għażlet St. Monica Mostra tifla tagħha Martina Borch Degwara. U jiena nifraħ għaliex imlejna paġna oħra, paġna 19. U dal-waqt nkunu fil-paġna 20, ifisser li jkun baqanna 15 il-paġna oħra x'namlu. Għandna triq twila, però pass namlu għal-kol. U dawk xi ħud minnkom se jibqgħu magħna sal-aħħar oħrajn fil-fatt nimmaġina li ġiġa ħallewna. Nirringrazzjaw wkoll lil dawk kollha li qegħdin isegwuna fuq l-internet u jaraw li din it-trasmissjoni l-iżvolġiment tagħha kif miexja pass wara l-ieħor. Jiena nibqa' impressjonat bil-kemm ikollna views ta' dawn it-trasmissjonijiet li aħna qegħdin nagħmlu. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni tagħkom tajjeb.
Kontit ngħidilkom mela dawk li jixtiequ forsi xi skola minn dawn li imtlew biex intom meta l-lejla tirċievu jew għadha filgħodu insomma xina forsi nikbilkom tard nibatilkom l-email fejn biex tkomplu reġistrazzjoni jekk tixtiequ xi skola oħra minn dawk li intom flok dik li intom għażiltu u tixtiequ li toqgħodu fuq il-waiting list. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Mifsud? Yes. Għajdli? No choice. Okay, grazzi signora, grazzi. Bye. Mela signora informatna li no choice għaliex it-tifla tagħha diġà miktuba fi skola tal-Knisja u ħażhom dik l-iskola li hija miktuba fiha. Għalhekk għandna no choice li jfisser li għandna post ieħor li aħna se noffruh lit-tfal li qegħdin jistennew fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. Mela, Mrs. Solars, St. Francis Santa Lucia, grazzi signora. Grazzi. Mela għal Per Solars għandna St. Francis Santa Lucia. Yes. Qed jgħiduli biex tgħinuna daqsxejn billi meta nċemplulkom, anzi kif taraw li ħajersa in-number tagħkom, tiftakru li dejjem aħna ħanċemplulkom qabel ma jkun imiskom għaliex it-trasmissjoni mill-istudio tkun qabel dak li intom qed tirċievu fid-djar tagħkom għaliex jgħaddi ftit tal-ħin minn sakemm it-trasmissjoni tasal mill-istudio ġo d-djar tagħkom għalhekk aħna nċemplulkom ftit qabel minħabba dan l-effett teknoloġiku biex intom tbaxxu daqsxejn il-volum tas-sets tagħkom, tad-devices tagħkom tajjeb. Nifhem li qegħdin issegwuna u ħaġa sewwa, ma meta jkun imiskom fuq it-telefon nitolbukom tbaxxu l-volum ħalli ma jinstemax il-vuċi tiegħi fuq it-telefon u dak li jkun ma jkunx jista' jiftiem l-intom tifhmu x'aħna ngħidulkom u laqas aħna nifhmu x'intom tgħidu lilna tajjeb. Daqsxejn attenzjoni żgħira u grazzi tad-disponibilità tagħkom li qegħdin tistennew it-telefonati tagħna sabiex aħna nkunu nistgħu nkomplu l-proċess mingħajr diffikultajiet. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Asa. St. Monica Mosta għal Sara. Tajjeb, Sinjura. Grazzi, Aguri, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Monica Mosta, tifla tagħha. Yes, Mrs. Tanti, l-għodwa tajba. Santa Monica Mosta, grazzi Sinjura u auguri. Thank you. St. Monica Mosta. Mela Sinjura għażlet ukoll St. Monica Mosta għat-tifla tagħha Emma Tanti. U issa din nċemplu wkoll il-mama ta' Fava Eliza li dal-waqt tkun magħna wkoll wasalna fil-135 ifisser li baqgħanna inqas minn 100 issa sakemm naslu fit-tmiem ta' dawn għal-għażliet ta' din is-sessjoni tal-lum tal-għażliet ta' dħul fit-tieni sena kindergarten u għal-bniet sewwa. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Fava. Ħela. Bonġu. St. Monica Mosta. Grazzi, Signora, u auguri. Grazzi. Mela, Signora għażlet St. Monica Mosta. U dal-waqt imtela wkoll St. Monica Mosta. Ma tantx baqa' postijiet, tistgħu taraw minn fuq l-screens tagħkom baqa' żewġ postijiet biss għal St. Monica Mosta. U taħta hemm ukoll Teresa Nuzzo b'4 postijiet ukoll. U mbagħad għandna St. Joseph Paula b'7 postijiet, St. Joseph Bla tal-Bajta b'21 post, St. Francis Santa Lucia b'24 post u l-iskejjel l-oħra li qegħdin ukoll fuq il-paġna l-oħra nirringrazzja r-reġija li wkoll bidlet il-lista tal-iskejjel. Naraw li St. Angela Msida baqgħanna 5 postijiet. Mela, Mrs. Borch, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. X'tażilla l-Franċeska? Awgura, mela naħseb għatem l-istess sister. Le, mux l-istess. Tajjeb, awguri, Sinjura. Bye. Mela, Mrs. Borch għazlet ukoll għat-tifla tagħha l-istess skola fejn kienet tmuri għal Franċeska St. Monica Mosta.
Issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Lajla Vella u qed nistennew li naqbduha f'kollegament, jien qed ninnota li wasalna fit-tmiem ta' paġna oħra u dan ifisser li għamilna pass ieħor il-qudiem għal ximlejna 7 applikazzjonijiet oħra. U din hija l-paġna 20 minn 34. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Vella? Auguri, signora. Grazie, bye-bye. Beh, grazie. Mela s-Sinjura għażlet ukoll St. Monica Mosta tinsab kuntenta b'din l-għażla tagħha u hekk ninfurmakom li mhux biss imlejt paġna oħra minn dawk li għandi qudiemi, imma anke l-iskola ta' St. Monica Mosta imtliet ukoll. Dan ifisser li naqset ukoll daqsxejn waħda mill-iskejjel li intom stajtu tażlu minnha. Nfakru li St. Monica Mosta kellna 33 post, ir-reġija ġentilment tellatinna l-lista tal-istudenti li nkitbu fuq f'dina l-iskola u nistgħu narawhom ftit flimkien. Għandna lil Julian Cilia Tortel, lil René Rose Farrugia Kassar, Alice Cardona, Katrina Gauci, Kylie Sherry, Emily Piscopo, Kristina Caruana Alexis, Marta Xikluna, Emily Luca, Eliza Marie Ellul, Maja Joy Buġeja, Elsa Xkembri, Hanna Schmidt, Kay Ella Ketkuti, Elena Farrugia, Eve Vella, Kaja Camilleri Zerafa, Martina Aġus, Ena Bezzina, Gada Buħaġġar Ċilja, Jiġġada naħseb, Ela Vassallo, Lea Borch de Manuele, Emily Kassar, Emma Rose Mifsud, Giulia Farrugia, Julia Vilar Borch, Valentina Buħaġar, Martina Degwara Borch, Sara Kassar Azzopardi, Emma Tanti, Eliza Fava, Francesca Borch u Lajla Vella. Dawk kienu 33 tifla li nkitbu f'St. Monica Mosta u hekk imtiet skola oħra. Nittama li għandna fuq il-linja l-mamata Giulia Aquilina, ħalli nkunu nistgħu nkomplu bil-proċess tal-għażliet tal-iskejjel minn naħa tagħkom. Qed jgħidu li dalwaqt ħadd tkun magħna fuq il-linja. Il-mamata l-għodwa tajba, Mrs. Aquilina. Good morning. X'tażilha lil Giulia, Sinjura? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela St. Joseph Bla tal-Bajda għal Giulia Aquilina. Grazzi, Mrs. Galia. Hello, mamma ta' Rebecca. Bonġu, xtażli l-Rebecca? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri, grazzi. Bonġu. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Bla tal-Bajda għat-tifla tagħha Rebecca Galia. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Eliza Camilleri, Dal-waqt kum magħna wkoll ħalli nkomplu b'dan il-proċess ta' l-għażliet tagħkom għadħul fit-tieni sena kindergarten. Illum it-tlieta 26 ta' Mejju, il-ħin nimmaġina li qrib il-nofsinhar, ekku nofsinhar neqsin 3 minuti, aħna konna ngħidu hekk, f'nofsinhar it-tiġiġa fuq in-nar. Imma naħseb illum se nieklu tard. Għal-qas aħna li qegħdin hawn fl-istudio, nirringrazzja lill-nies tal-istudio We Media, Mrs. Camilleri, l-għodwa tajba. Hello, yes. X'sa tażlilha lill-Eliza, Sinjura? No choice. All right, għal fuq il-waiting list. All right, Sinjura, grazzi tal-li naqat magħna. Grazzi, bye. Mela Sinjura għamlet tatna no choice u għaltinna mill-ewwel li sa tinkiteb ukoll fuq il-waiting list għax tippreferi xi skola oħra. Nawgurawla wkoll tażel x'tażel. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Krista Abela, tajjeb, ta' Krista. L-għodwa tajba, Sinjura?
Bonġu, xtażlila l-Krista? St. Joseph Slima, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Slima. Għat-tifla tagħha Krista Abela. Issa din inċemplu l-mamata Veronika, George, Jessica. Tajjeb. Daqxej diffiċli li naqraw l-aħħar klim u daqxej. Veronika Gallia l-aħħar naħseb tajjeb għandna ħafna ismijiet li fl-ispazju ristret li għandi jiena ma jidħolx kollox. Però ma Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Good morning. Stosli l-Veronika, Sinjura? St. Joseph Slima, auguri, Sinjura, u grazzi. Thank you, welcome. St. Joseph Slima. U ekket inġemplu issa l-mamata Giulia Zammit, wasalna fil-144, nofsinar eżatt, u l-144 huwa 12 times 12, għalek forsi huwa l-ofsinar mela. 12 times 12 jiġi l-ofsinar u 12 plus 12 jagħmlu 24, kemm għandna sigħat fil-ġurnata. Mela, l-għodwa tajba Mrs. Zammit? Yes. Xtażlilha lil Giulia, Sinjura? St. Joseph Grazzi għal-makkuġini, auguri. Grazzi, bye. Grazzi. Mela, St. Joseph Blata għal Giulia Zammit. U ekk issa wasalna fil-form 145 li hija l-aħħar waħda li għandi f'din il-paġna 21, u tinsejħu issa lill-mamata Kate Victoria Zammit. Dal-waqt tkun magħna fuq it-telefon u tgħidilna wkoll l-għażla tagħha. Waħda minn dawn l-iskejjel li hija trid tagħżel għaliha. Infakkar mela li kif intom familjari issa li sirtu ħadtu sehem f'dan il-proċess ta' dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, sirtu konxi intom mela li fil-waqt li fil-Kinder 1 ftit għandna skejjel u ftit postijiet, fil-Kinder 2 speċjalment għal-Bniet għandna ħafna u ħafna skejjel fil-limiti ta' Malta ovvjament, imma hija għażla konsiderevoli u anke n-numru ta' postijiet mhuwiex nieqes. Però għas-sena d-dieħla għal-Jerwan ukoll aħna għandna ukoll skejjel, waħda għandna xi wħud minn dawn l-iskejjel li jżidu tfal ma' dawk li għandhom għaliex il-klassijiet tal-ewwel sena primarja u l-klassijiet fil-primarja u anke fis-sekondarja huma klassijiet li jgħodu fihom iktar tfal. Mentri skola ta' Yes. Għandna l-Mrs. Zammit fuq il-linja l-għodwa it-tajba, Sinjura. Bonġo. Għajdli, Sinjura? St. Joseph Blata għal-bajda għal-Kate, sewa għal-Kate Victoria. Yes, St. Joseph Blata għal-bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. All right. Grazzi u auguri, babaj, kollu sew. Hekk imlejna paġna oħra. Mela, xkontit ngħidilkom. L-iskejjel, il-postijiet ta' kemm għandna postijiet u skejjel li jiftħu. Għal-Bniet mbagħad is-sena d-dieħla fil-Jerwan għandna xi wħud minn dawn l-iskejjel li qed idaħħlu din is-sena wkoll jerġgħu jiftħu ma jkollhomx kwantità kbira ta' postijiet għaliex kull ma jkunu qegħdin jagħmlu qed iżidu l-istudenti fl-istess klassi ta' tfal li daħlu din is-sena. Dan jiġri għaliex fil-waqt li l-massimu ta' tfal li qed indaħlu fil-Kinder 2 huwa ta' 16 ta' 16, il-klassijiet tal-primarja u tas-sekondarja skont l-agreement li għandna. Yes, il-mamma ta' Emi Rose Kawki, l-għodwa tajba. Għajdli, Sinjura, xtażlilha l-Emi Rose? St. Joseph Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, skont l-agreement li għanna mal-MUT, il-numru ta' studenti li jkollna f'kull klassi huwa ta' 24. Mela, il-mamma ta' Giulia De Gaetano. Hello, xtażlilha? Yes.
St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi lilek ukoll, Sinjura. Bla tal-Bajda. Mela, mentri fil-Kinder 2 ndaħlu 16 il-tifla, fil-Year 1 ndaħlu 24. U għalhekk ikonna daw il-klassijiet li jiżdiedu b'8 postijiet. Sintendi konna ma jkonniex 8 postijiet għaliex xi wħud minn daw il-postijiet jimplew bil-kriterji tal-aħwa u tal-impjegati prinċipalment, u mbagħad dawk li jibqa' jiġi offrut għal kulħadd tajjeb. Però għandna wkoll żewġ skejjel li m'għandhomx id-dħul, anzi għandna prattikament 3 skejjel nistgħu ngħidu jew 2 u nofs skont kif wieħed jifhem issa nispjega x'qiegħed ngħid. Mela għandna l-mama ta' Chloe Kassar, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażli għajdli? St. John Antik, grazzi, Sinjura, auguri. Auguri. Bye. Mela Sinjura għażlet St. John Antik għat-tifla tagħha Chloe Kassar. Mela, għandna żewġ skejjel tal-bniet li ma jiftħux fil-Kinder 2 li huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun u għandna Sacred Heart College ġewwa San Ġiljan. Dawn m'għandhomx kindergardens u t-dħul tagħhom jibda mill-Year 1. Mentri l-iskejjel l-oħra għandhom ukoll dħul fil-Kinder 2 kif intom ġa familjari miegħu, u mbagħad għandna skola oħra li għandna l-Mrs. Kirkop fuq l-linja. X'tażlilha l-Sofija, Mrs. Kirkop? Hi. St. Angela Msida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet St. Angela Msida għat-tifla tagħha Sofija. Mbagħad għandna din l-iskola ta' St. Monica Birkirkara li ma tiftaħx fil-Kinder 2 għaliex tiftaħ St. Monica Mosta u tfal ta' St. Monica Mosta eventwalment wara l-Year 2 jimxu awtomatikament u jibdew jattendu l-iskola ġew St. Monica Birkirkara. Mela għandna wkoll il-mama ta' Michela Attart, l-għodwa tajba. Good afternoon. St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Mela, hawnhekk għandna l-għażla tal-Mrs. Attar tal-Michela li għażlet St. Joseph Bla tal-Bajda. Kont qed ngħidilkom li St. Monica Birkirkara tiftaħ ukoll is-sena d-dieħla fil-Year 1 fl-ewwel sena primarja. Però kont qed ngħidilkom ukoll li t-tfal li llum għażiltulhom St. Monica Mosta hekk kif tispiċċa t-tieni sena tal-primarja jgħaddu għal St. Monica Birkirkara b'mod awtomatiku. Mrs. Baldacchino fuq il-linja, l-għodwa tajba, wara nofsinhar tajjeb. Hello, Mr. Baldacchino. Bonġu. St. Joseph Bla tal-Bajda, grazzi, sir. Grazzi, auguri. Grazzi. Bye. St. Joseph Bla tal-Bajda. U għek imliet mlejna din ukoll l-applikazzjoni u jiena ninnota li wasalna biex imlejna paġna oħra, passi ieħor il-qudiem li jfisser li issa wasalna ħankunu konkludejna l-paġna 22. Jfisser li jkun baqgħanna 12 il-paġna. Naqra naslu wkoll. Issa din inċemplu lill-mama ta' Kristel Zammit. Mela fil-każ tal-bniet, Mrs. Zammit, l-għodwa tajba. Good afternoon, Signora. X'tażlilha lil-Kristel, Signora? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. St. Joseph Bla tal-Bajda għal Kristel Zammit u hekk imlejna paġna oħra. Mbagħad il-livell li jmiss ikun idħul għal Form 1 u fil-każ tal-bniet m'għandna l-ebda skola li tiftaħ mill-ġdid. M'għandniex skejjel li m'għandhomx primarja tagħhom. L-iskejjel tal-bniet kollha għandhom il-primarja tagħhom u jfisser li t-tfal mill-primarja jimxu awtomatikament għas-sekondarja. Mis-6 sena ikomplu għas-7 sena jew il-Form 1 fi skola tal-sekondarja tal-istess kongregazzjoni. Mrs. Muscat, l-għodwa tajba. Bonġu. X'tanżlilha l-Terezja. St. Joseph Paula, grazzi, Signora.
Bye-bye, bye-bye. Pero għanna xi skejjel li jżidu xi klassi u tnejn. Bħalissa għanna 3 skejjel, yes. Għanna l-mamata Charlotte Gatt fuq il-linja, l-għodwa tajba, sinjura. Saint Angela Rabat, grazzi, sinjura. Grazzi, bye-bye. Mela sinjura zita Saint Angela Rabat għal Charlotte Gatt. U għal Form 1 għal-Bniet għanna xi skejjel li jżidu klassi mal-li għandhom u allura jinħolqu xi postijiet vakanti. Bħalissa għanna 3 skejjel minn dawn li regolarment qed joffru dawn il-postijiet vakanti għadħul fil-Form 1 għal-Bniet għas-7 sena li huma Sacred Heart, Our Lady Immaculate u Saint Monica Gżira. Però kif forsi xi wħud minnkom diġà semmaw, Saint Monica Gżira kif rajtu propju f'din l-għażla ta' din is-sena qegħdin iżidu dħul fil-Kinder 2. Mela l-għodwa tajba, Mrs. Vella. L-għodwa Saint Joseph Slima. Grazzi, signora, grazzi. Mela Saint Joseph Slima għal Eve Vella. So, Saint Joseph Slima. Mela kif intom stess rajtu kontu l-ewwel grupp din is-sena li Saint Monica Gżira żiedu l-klassijiet fil-Kinder 2, tiżidu l-kwantità ta' tfal li qed idaħlu fil-Kinder 2, dan ifisser li mbagħad eventwalment meta daw it-tfal kollha ħajaslu fil-Year 6 ħajjeħdu l-postijiet kollha fil-Form 1. Mela, Mrs. Muscat qiegħda fuq il-linja. Bonġu x'tażlilha l-100, sinjura? Saint Joseph Blata al-Bajda, grazzi signora, grazzi. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Saint Joseph Blata. U hekk imlejna dan il-post ukoll, wasalna fin-number 156. Mela, u allura Saint Monica Gżira fil-waqt li bħalissa qiegħda toffri xi ftit postijiet biex timla l-klassi li tiżdied fil-sekondarja, il-qoddim dan il-possibilità ma tibqax teżisti. Mela għandna l-Mrs. Decelis, Mrs. Mia Decelis, il-mamma tagħha fuq il-linja l-għodwa tajba. Good afternoon, signora. X'tażlilha l-Mija? Senġo? Proset, auguri, mela tafa sew l-iskola. Thank you. Bye, auguri, signora. Bye-bye. Mela signora Zet St. Joseph Slima fej kienet muri għaltli. Naqsama ma'kom nispera li ma tiddejjax. Saint Monica Gżira mela issa tiddaħħal iktar tfal fil-Kinder 2 u ovvjament mbagħad daw it-tfal kollha jimxu għal Form 1 u l-postijiet kollha fil-Form 1 se jimtlew. Yes, għal Mrs. Bonello fuq il-linja. All right, Mrs. Bonello. Saint Joseph Blata al-Bajda, grazzi Mrs. Bonello. Grazie. Bye. Saint Joseph Blata, Alexi Bonello. U hekk issa wasalna biex nimlew paġna oħra u din inċemplu lill-mamma ta' Selin Fenek, Dawn il-postijiet li wkoll konna għalihom għal dħul fil-ewwel sena sekondarja. Mrs. Fenek, l-għodwa tajba. X'tażlilha l-Selin, sinjura? Saint Joseph Blata al-Bajda, grazzi sinjura u auguri. Thank you, bye-bye. Hekk imlejna paġna oħra, l-paġna 23 li issa mixjien tinċemplu lill-mamma ta' Stella Nicole Schulz, number 160. Tamaw li maddux ma tkun magħna fuq it-telefon. Dħul l-ewwel sena sekondarja huwa utli ħafna għaliex aħna għandna skola tal-primarja li hija co-ed ta' Stubien u l-Bniet ta' Teresa Nuzzo ġewwa il-Marsa li sfortunatament m'għandix skola sekondarja. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Schulz,
Hi. Grazzi, Signora. X'tażlilha l-istela? St. Joseph Slima. Okay. Thank you, auguri. Thank you, bye-bye. Mela l-għażla ta' Mrs. Schultz hija ta' St. Joseph Slima wkoll. Mela, Mrs. Gawċi, l-għodwa tajba, wara f'sinar it-tajjeb. Good afternoon. Grazzi. X'tażlilha l-Aleksandra? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Signora, u awgur. Grazzi, napra. Grazzi, Signora, grazzi. Tamlunna kuraġġ. St. Joseph Blata, għas-Signora li għazlet dina l-iskola u issa ngħaddu għal 162 għal mamata Kajli Sant. Mela it-tfal ta' Teresa Nuzzo kemm is-subien u l-bniet iridu jkomplu fi skola oħra tal-Knisja għaliex din l-iskola m'għandix skola sekondarja. Dawna bis-sistema li għandna preżenti hija li yes, Mrs. Sant, l-għodwa tajba, wara f'sinar it-tajjeb, anzi skużani. X'tażel għal Kajli, yes? St. Joseph Slima, grazzi Signora, grazzi. St. Joseph Slima għal Kajli Sant. U s-sedin inċemplu l-mamata Sky Aquilina 163. Sewa, u mela daw it-tfal mbagħad jinkitbu japplikaw bil-kriterju ta' skola bla kontinwità u jieħdu sehem fit-tieni polza u skont ir-riżultat tat-tieni polza jagħmlu għażla għal skola oħra tal-Knisja skont dejjem kemm għandna postijiet vakanti. Nfakkar li id-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja jiddependi mill-postijiet vakanti li jkollna. Aħna l-postijiet vakanti nofruhom b'din is-sistema li Bniet matul is-snin. Infakkar ħafna kemm kien ħadem fuqha Monsignor Giuseppe Merċiqa li għal 40 sena mexxa id-Djoċesi ta' Malta u kien ħadem ħafna wkoll għall-Iskejjel tal-Knisja. U jien għadni niftakru jitkellem man-nies kienu jċemplu fuq il-radio, pereżempju, u fuq il-television u jistaqsuh jistgħu x'jibdlu tinbidel is-sitwazzjoni. Mela għandna lill-Mister Aquilina fuq il-linja l-għodwa tajba. Good afternoon. Għajdli, Signor, Mr. Aquilina, l-Sky x'tażlilha? St. John Antik tal-Gudja. Grazzi, sir. Grazzi u auguri. Grazzi. Mela St. John Antik tal-Gudja għal Sky Aquilina. U issa din inċemplu l-Mrs. Lana Camilleri. Nfakkar li l-Polza Malta kienet daħlet pratikament kif sar il-ftehim għad-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, il-ftehim storiku tal-1991, fejn sar ftehim bejn is-Santa Sede u l-Gvern ta' Malta, fejn il-Knisja tat l-artijiet li hija kellha lill-Gvern u l-Gvern wiegħed li ħallas is-salarji tal-impjegati tal-Iskejjel tal-Knisja. L-għodwa tajba, Mrs. Camilleri. L-għodwa tajba, St. Angela Rabat. Grazzi, Signora, u auguri. Grazzi. Mela, Signora għażlet St. Angela Rabat għall-Lana Camilleri. U issa għandna nċemplu l-mamata Nina Borġ Giuliano. Mela, kienet imbagħad wara dan il-ftehim storiku li għadna ngawdu minnu sal-lum. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu. St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. St. Joseph Blata. Dan il-ftehim storiku li wassal sabiex l-Iskejjel tal-Knisja ma jibqgħux ikunu fee-paying schools, ma jibqgħux ikunu bil-forz obbligatorju li wieħed li tiħallas il-miżata, sewwa imma saru bid-donation li hija. Grazzi, l-għodwa tajba, Mrs. Vassallo. Bonġu, Signora. Kif x'ta' tażel għal-Amy, Signora?
St. Angela Rabat. St. Angela Rabat. L-għodwa tajba, Sinjura, u grazzi. Thank you, bye-bye. Mela Sinjura għażlet St. Angela Rabat għal tifla tagħha Amy. Vassallhom lejna paġna oħra paġna 24 minn 34. Mrs. Aġus, l-għodwa wara f'sinar it-tajjeb. St. Joseph Bla tal-Bajda, Sinjura, auguri. Thank you. St. Joseph Bla tal-Bajda. Mela, dan il-ftehim li inna minn 1991, kulħadd naħseb jiena kuntent bih għaliex l-iskejjel tal-Knisja wkoll baqgħu jiffjorixxu bispiża ħafna inqas għalikom il-ġenituri u jinnieħu l-opportunità nirringrazzjakom fisem il-kapijiet kollha tal-iskejjel tad-donazzjonijiet li intom tagħmlu għaliex fil-waqt li l-gvern veru jħallas is-somma l-kbira u hija kbira s-somma bħalissa riesqa ngħidilkom biss li fil-budget naħseb jien ta' Novembru li ġej probabbilment tarsaq lejn il-100 miljun viċin tagħhom sewwa, ġifieri hija somma konsiderevoli. L-għodwa tajba mis-Sinjura Paċ, bonġu. X'tażlilha lil-Ales St. Joseph Bla tal-Bajda, St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura Paċ għażlet għat-tifla tagħha Alessia l-iskola ta' St. Joseph Bla tal-Bajda. Yes, Mrs. Chantar, l-għodwa tajba, warf senar it-tajjeb. Hello, għajdli x'tażlilha lil-leja, Sinjura? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, thank you, bye. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Bla tal-Bajda għal-leja Chantar. Mela frott dan il-ftehim tal-1991, l-iskejjel tal-Knisja jirċievu din is-somma li tkopri il-maġġoranza kbira biex ma ngħidilkomx il-kulħadd għax veru jkun joqgħod xi ftit imma il-maġġoranza kbira tal-impjegati li hemm fl-iskejjel tal-Knisja. Mela, hello, Sinjura. Yes, St. Joseph Bla tal-Bajda, grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. U mela jitħallsu s-salarji kollha tal-impjegati kollha li hemm il-maġġoranza kbira tagħhom li hemm fl-iskejjel tal-Knisja, mhux biss tal-għalliema u tal-LSCs imma tal-impjegati l-oħra wkoll li għandna fl-iskejjel. Dana mhuwiex biżżejjed biex tmexxi l-iskej. Yes, il-mamma ta' Sinjura Grima l-għodwa tajba. Għajdli Sinjura x'tażlilha lil-Leja Mari? St. Joseph Bla tal-Bajda. Grazzi, Sinjura, grazzi, bye. Mela, fil-waqt li din l-ispiża kbira tas-salarji hija mħallsa mill-gvern skont dan il-ftehim, l-iskejjel xorta jridu jaħsbu għal manteniment tal-post, tal-proġetti, laboratorji, tal-ħafna spejjeż sabiex wieħed u l-iżviluppi li jsiru fl-iskejjel l-edukazzjoni hija ħafna dinamika dejjem hemm xi ħaġa ġdida tagħmel. U da jsir grazzi għad-donazzjoni li intom tagħtu mill-qalb u li hija ta' għajnuna prattika sabiex it-tfal tagħkom jieħdu l-aħjar edukazzjoni li tixirqilhom. L-għodwa tajba, wara f'sinar it-tajjeb, Mrs. Tanti. Good afternoon. X'tażlilha lil Kejli? St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura, u awgur. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Slima għat-tifla tagħha. Mela jiena nirringrazzjakom fisem il-kapijiet tal-iskejjel tal-donazzjonijiet li intom tagħtu għaliex bihom verament l-iskejjel ikomplu jimxu u jagħtu l-aħjar edukazzjoni li jixirqilhom it-tfal tagħhom. Mela dan il-ftehim jipprovdi għal dana kollu anka mela Mrs. Cilja wara nofsinhar it-tajjeb. No choice. All right, Sinjura, nimmaġina inti ħażhom l-għażla għandha tal-aħwa. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Mela Sinjura għamlet, Sinjura Cilja li xorta ħadet il-paċenzja li tingħaqad magħna, ħażhom l-iskola li daħlet biha minħabba l-kriterju tal-oħra ta' ħuta it-tifla tagħha u tatna no choice. Mela frotta dan il-ftehim fejn jitniżel kemm il-possibilità li wieħed jagħti d-donazzjonijiet neċessarji biex ikompli l-iżvilupp fl-iskejjel tal-Knisja fejn il-Gvern ukoll
wieħed u baqa' jagħti sena wara l-oħra dawn is-somon kbar sabiex jitħallsu s-salarji tal-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja, f'dan l-istess ftehim ukoll hemm il-klawsola li titkellem fuq dħul fl-iskejjel tal-Knisja. U dan jgħid ċar li jrid isir b'mod fair. Sewa għandna lil Mrs. Aġus fuq il-linja, l-għodwa tajba, hello Mrs. Aġin. Mela, xtażlila lil Kathleen, Sinjura? St. Joseph Blata, St. Joseph Blata għal Kathleen Aġus. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. St. Joseph Blata għal Kathleen Aġus. U St. Joseph Blata waslet biex timtela wkoll kif intom tistgħu taraw fuq l-screens tagħkom għalhekk l-għażliet tal-iskejjel, n-numru ta' skejjel li tistgħu tażlu minnhom jerġa' jonqos bi ftit ieħor. Issa din inċemplu lil mama ta' Connell Michela. Mela, yes. Mela, Mrs. Connell. Hello, x'tażlilha lil Michela? St. Joseph Blata al-Bajda. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you. U wara nofsinhar tajjeb, Sinjura, grazzi. Bye, grazzi. Mela dik kienet is-Sinjura Connell li għażlet għal tifla tagħha Michela St. Joseph Blata. Mela f'dan il-ftehim hemm paragrafu li jitkellem fuq dħul fl-iskejjel tal-Knisja li jgħid li jrid ikun mhux diskriminatorju. U il-sistema li kienet intgħażlet kienet propju s-sistema tal-polza. U jien niftakar il-Monsignur Arċisqof Giuseppe Merċiqa fejn kien jirċievi t-telefonati u l-mistoqsijiet tan-nies u fejn kienu min jixtieq li ma tintużax is-sistema tal-polza. U r-risposta tiegħu kienet jekk ipproponuli sistema oħra li hija wkoll mhix diskriminatorja li hija fair u jiena nikkonsidra. Dik kienet il-pożizzjoni tiegħu. U nistgħu ngħidu wara dawn l-20 ta' snin aħna għadna mixjin fuq il-pedamenti li kienu poġġew dak iż-żminijiet. Is-Sinjura Vila fuq il-linja. Hello? No choice. All right, għandna żewġ taħwa, grazzi Sinjura, daw daħlu bil-kriterju tal-aħwa u ħadamna no choice għal Eva Vila u għal Valentina Vila. U tnejn dana. Mela għandna żewġ postijiet oħra li aħna sa noffru li tfal li qegħdin jistennew fuq il-lista ta' parteċipazzjoni. Mela Monsignor Arċisqof kien jiddefendi ruħu b'dan il-mod kien jgħid proponuli xi sistema oħra li hija mhux diskriminatorja li hija fair u jiena nikkonsidra. Dan id-diskors illum m'għadux isir, anzi nikkonferma li meta fit-2010 konna din nikkonsidraw sa nagħmlu bidħul meta konna qed niddiskutu li nneħħu l-eżami għad-dħul fl-iskejjel sekondarji, meta konna qed niddiskutu li nneħħu l-eżami ta' dħul, il-Common Entrance Exam, niftakar li konna ġibna professur mill-Ingilterra u kienet oġbitu ħafna din is-sistema tal-polza. Fil-fatt niftakar meta kont insegwi wkoll daqsxejn xiġri ġewwa l-Ingilterra, anke ġewwa l-Ingilterra niftakar li kien hemm skejjel fejn ukoll jadottaw din is-sistema tal-polza. Ġifieri mhijiex xi sistema straordinarja u barra minn hawn imma li tintuża f'diversi postijiet. U forsi minn nfakkar ukoll forsi li minn semana l-ġimgħa l-oħra alla volja niddubita jekk kemm minnkom smajtuni l-ġimgħa l-oħra kellna l-festa ta' San Mattias, l-appostlu li ħa post San Ġuda li tradixxa lil Ġesu tajjeb, Ġuda l-Iskarjota, meta l-apostli ġew biex jieħdu. Mela, Mrs. Attard fuq il-linja. Good morning, wara f'sinar tajjeb, x'tażilha lill-Anġelina, Sinjura? St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Thank you, good day. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Slima. Kont qed ngħidilkom daqsxejn din storja li nħu biha jiena li meta l-apostli ġew biex jażlu xi ħadd ieħor biex jerġgħu jkunu 12 u ma jibqgħux 11 meta Ġuda l-Iskarjota ħallihom, huma kellhom jażlu bejn tnejn min-nies u bil-polza bix-xorti għajdilna bix-xorti wkoll għażlu lil San Mattias. Għandna lill-mama ta' Chloe Rose Azzopardi.
L-għodwa tajba, warsanar it-tajjeb. Xtazli għadli, Sinjura. Saint Angela Rabat, Saint Angela Rabat. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, kontit nitkellem fuq din is-sistema mela, yes. Mela, Mrs. Contaldo, l-għodwa waraf senari tajjeb. Hello. St. Joseph's Lima, grazie signora. No? Yes, St. Joseph's Lima, signora. You don't listen to me on the device, on the computer, but listen to me on the phone. Otherwise, you will get confused. St. Joseph's Lima, agreed. Agreed. Okay, welcome. Bye, auguri. Mela s-Sinjura kienet qed tisma' lili ngħid il-għażliet ta' ħaddieħor għadha fuq il-dana u kif intom tafu hemm delay jgħaddi ftit ta' żmien sakemm it-trasmissjoni tasal fid-djar tagħkom permezz tal-internet. U għalhekk fuq it-telefon nkunu iktar il quddiem. Yes, I will say that there is a technical situation where the transmission through the internet takes some time. By the time it arrives from the studio into your houses, there is a delay. Some time passes, no? And when we call you on the phone, we are very much ahead of what is happening on your device. So on your device, you're hearing me talking about the choices of other people, while you should listen to what I'm saying in your phone, no, on your phones. Actually, it would be helpful for yourselves and for us as well at the studio if you can lower the volume of the device so that you will only hear what is being said on the mobile, on your mobile or on your phone. Yes, and Mrs. Khan fuq il-linja. St. Joseph's Lima, thank you, auguri. St. Joseph's Lima. Mela dik għandna l-għażla wkoll ta' Emma May Khan u tal-mama tagħha u hekk għandna li St. Joseph's Lima imtliet ukoll ħanajdilkom min huma dawk l-istudenti li għażlu din l-iskola huma Chanel Kassar, Aurora Borg, Hailey Borg. Mela, fuq il-linja għanna l-mama ta' Rachel Mitzi. Xini l-għażla tiegħek, Sinjura? Hello? Good afternoon, Sinjura. X'tażlilha l-Rachel? La Rachel, yes. Tajjeb, auguri, Sinjura. Thank you, bye-bye. Rachel, auguri, mela St. Joseph Paula, Rachel. U għassant inċemplu l-mama ta' Temsin Mifsud. Jek nistaw najdu l-iskola sakemm naqbdu f'kollegament il-mama ta' Temsin Mifsud, forsi r-reġija tista' terġattina l-screen, naraw l-studenti li nkitbu ġo St. Joseph's Lima, konti wasalt fit-tielet waħda, Borg Hailey, mbagħad għandna l-Lola Pilaj Eżwari, l-Valentina Mallija, l-Lejla Camilleri, l-Michela Pellegrini, l-El Pisani Kakija, l-Krista Abela, l-Galia Veronica, eccetera, Kauki Amy Rose, Vella Eve, Mia De Celis, Nicole Schultz Stella, Kylie Sant, Kaylee Tanti, Angelina Attart, Alice Contaldo u Emma May Khan. Dawn huma it-tfal li intom għażiltulhom li jibdew jattendu l-iskola ta' St. Joseph dewa ta' Slima hemmhekk kellna 19 il-post u dina l-iskola imtliet ukoll. Tajjeb, għalhekk issa qed naraw il-listi tal-Iskejjel u l-postijiet li qed baqalhom disponibbli. Mrs. Mifsud, l-għodwa tajba, warf sinar it-tajjeb. X'tażlilha lil Temsin, Sinjura? No choice. All right, grazie, Sinjura. Grazie u auguri. Grazie. No choice għal Temsin Mifsud. U issa
Qed inċemplu l-mama ta' Nicole Sammut, tajjeb. Dak kienu mela tliet skola oħra u l-lista tal-iskejjel li intom tażlu minnhom naqset xi ftit. L-ewwel kont qed ngħidilkom ukoll dwar il-ftehim li kien sar fin-1991 bej ir-Repubblika ta' Malta u s-Santa Seda tal-Knisja, fejn il-Knisja kienet ftemet mal-gvern li tagħti l-proprjetà li kellha u l-gvern wieħed li iħallas is-salarji tal-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja. U li wieħed minn dawn il-kriterji ta' dħul, dan il-ftehim kien jinkludi wkoll il-kriterju ta' dħul li jrid ikun b'mod mhux diskriminatorju. U li kif kienet intażlet ukoll is-sistema tal-polza, kif Monsinjur Giuseppe Merċiqa li għal 40 sena mexxa l-Arċidjoċesi ta' Malta kien ħadem ukoll ħafna l-iskejjel tal-Knisja u kien applika din s-sistema tal-polza, sistema li aħna għadna għaddejjin biha. Kont qed ngħidilkom li anke konna tlabna professur mill-Ingilterra biex jagħtina parir meta dejna biex inneħħu l-eżami komuni għadħul fl-iskejjel tal-Knisja fl-iskejjel sekondarji, kien qalilna għandkom sistema tajba ħafna, tilkom ukoll li ġieli tintuża anke fl-iskejjel oħra barra minn Malta. U dal-aħħar kont ukoll qed naħdem ma' studenta li qed tagħmel id-dottorat li kienet ukoll qed tistudja din is-sistema Maltija mhix Maltija, maħna Malta verament nużawha b'mod deċisiv, aħna fit-dħul fl-iskejjel tal-Knisja, nfakkar li l-iskejjel tal-Knisja aħna għandna terz mill-istudenti li jattendu l-edukazzjoni ġewwa Malta, speċjalment fil-livell primarju u sekondarju, li dawn jattendu l-iskejjel tal-Knisja għalhekk għandna influenza konsiderevoli u din hija s-sistema li aħna nużaw. Is-sistema tal-polza inkluż però il-kriterji ta' dħul l-oħra li għandna wkoll li huma l-kriterju tal-aħwa sabiex aħna ngħinu kemm jista' jkun biex ma nifirdux lill-aħwa ma kemm jista' jkun l-aħwa jmorru fl-istess skola fejn imorru ħuthom kemm hu possibbli. Għandna wkoll il-kriterju għad-dħul permezz tal-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja u anke prinċipalment li għandna mbagħad l-oħrajn tal-tfal li qegħdin fid-djar tal-Knisja li ħafna minnhom nistgħu nikkonsidrawhom b'mod awtomatiku li huma każijiet soċjali. Fil-fatt imbagħad għandna wkoll il-paragrafu wkoll tal-każijiet serji. Yes, għandna fuq il-linja wkoll il-mama ta' Nicole Sammut u wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. X'tażlilha Nicole, Sinjura? St. Joseph Bla tal-Bajda, grazzi Sinjura. Grazzi babaj. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Joseph Blata il-Bajda u hekk għandna skola oħra li intliet St. Joseph Blata il-Bajda u dalwaqt is-sarreġija tina fuq l-iskrin ukoll daw it-28 studenta li nkitbu ġodina l-iskola mhux il-bot minn hawnhekk li St. Joseph Blata il-Bajda. Għandna lil Martina Gawci D'Amato, lil Kej Mikallef, lil Irene Galia Spicer, lil Valentina Meli, Ilenia Abela, Lea Abdilla, Emma Manicolo, Giulia Aquilina, Rebecca Galia, Giulia Zammit, Victoria Zammit Kej, Giulia De Gaetano, Michela Attart, Elise Baldacchino, Crystal Zammit, Mia Muscat, Lexi Bonello, Celine Fenek, Alexandra Gauci, Nina Borch Giuliano, Amy Ajus, Alessia Pac, Lea Chantar, Alessia Zara, Lea Marie Grima, Ajus Kathleen, Michela Connell u Nicole Sammut. Dawn huma tfal li nkidru ġew St. Joseph Blata il-Bajda fej kellna total ta' 28 post. Tajjeb, nittama li għandna lil Mrs. Kanzinġena fuq il-linja, madni ma smajtx għadna ma da. Nfakkarkom li l-iskejjel li għad tistgħu tażlu minnhom għandna St. Angela Imsida, St. Angela Rabat u St. Angela Ħażabbar, ġifieri għad baqgħanna diversi postijiet ġo l-kindergardens ta' St. Angelas, u mbagħad għad baqgħanna wkoll diversi postijiet
ġewwa St. Francis Santa Lucia. Għad baqanna xiftit postijiet ta' ġo St. John Antid, għanna baqanna 7 postijiet, u bad baqanna u kol ftit postijiet ta' St. Joseph Paula, St. Joseph Paula. Tajjeb, u fl-axħar għanna u kol baqa ftit postijiet ġewwa Teresa Nuzzo Ħamrun. Dawk huma l-iskejjel li intom tistgħu tażlu minnhom. Mela, Mrs. Kasinġena, wara f'sinar it-tajjeb, għad li Sinjura? St. Joseph Paula, grazzi Sinjura. Grazzi, li l-ek ukoll St. Joseph Paula. Mela Sinjura għażlet St. Joseph Paula għat-tifla tagħha Ilenja Kasinġena. U hekk inkomplu bil-proċess, wasalna f'paġna 27 u 184, naħseb nikkalkula baqan inqas minn 50 post x'nimlew. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom sabiex inkomplu b'dan il-proċess hekk mingħajr ma jinqabeż ħadd b'mod ordnat u anke b'mod li ma jeħdinniex ħafna ħin, b'mod. Mela, Sinjura Vella, yes? Hello, tajbin, Sinjura. Tajjeb, għajd li Sinjura. St. Angela, Nina Vella, St. Angela Rabat, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye-bye. Mela St. Angela Rabat għal Nina Vella. Tajjeb, u hekk dan il-post ukoll imtella din l-applikazzjoni din l-għażla saret ukoll. Moment minnhom kont ngħidilkom ukoll li naf studenta li għamlet id-dottorat tagħha propju fuq is-sistema Maltija ta' din hija studenta tad-dottorat mhux Maltija. Mela, mama ta' Mari Simenta. Hello, Mrs. Borch. Hello. Bonġu. X'tażlilha l-Simenta, Sinjura? St. John Antid. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, grazzi. Mela s-Sinjura għażlet il-kors ta' St. John Antid, l-iskola ta' St. John Antid tat-tifla tagħha Simenta Mari Borch u hekk lestejna paġna oħra. Mela għandna Mrs. Isabela, l-għodwa warf sinar it-tajjeb. Mrs. Isabela? X'tażlilha lill-lemma, Sinjura? St. Joseph Paula, grazzi Sinjura, grazzi u augura, grazzi. St. Joseph Paula, dik għandna għażla oħra, sa wasalna number 188, yes. Infakru li meta nċemplu l-kom baxxu daqsxejn id-device li qegħdin tużaw, il-computer, il-laptop, il-mobile, il-tablet, għaliex ikun diffiċli biex niftehmu għax intom tkunu qegħdin tisimgħu dak li qed joħroġ minn ġo d-device, tkunu tisimgħu lili nitkellem fuq l-għażliet li saru qabel tagħkom. Ftakru li jiena dejjem qed nċemplulkom qabel dak li qegħdin tirċievu intom fid-djar tagħkom minħabba d-delay, minħabba li għaddi ftit ta' żmien sakemm it-trasmissjoni tasal propju fid-djar tagħkom. Kont qed ngħidilkom mela li għandna din l-istudenta barranija li qed tagħmel propju studju fuq l-użu tal-polza ġewwa Malta u t-teżi tagħha hija li din is-sistema wkoll tagħti riżultati tajbin ħafna, Għandna wkoll diversi studenti adulti li jistudjaw ukoll aspetti differenti tal-edukazzjoni Maltija fl-Iskejjel tal-Knisja. Dan prinċipalment għandna grupp ġmielu, speċjalment ta' teachers jew assistant heads li jiddeċidu li jagħmlu l-kors tal-headship ġewwa għall-Iskejjel tal-Knisja. Il-Fakultà tal-Edukazzjoni u l-Fakultà tat-Teoloġija pratikament joffru żewġ korsijiet għal min jixtieq isir kap ta' skola. Inti biex issir kap ta' skola trid tkun għamilt ukoll kors propju apposta postgraduate course universitarju biex inti tilħaq kap ta' skola. U hemm kors minnhom offrut għal kulħadd mill-Fakultà tal-Edukazzjoni weħeda, però f'dawn l-aħħar snin ukoll il-Fakultà tal-Edukazzjoni u l-Fakultà tat-Teoloġija ingħaqdu flimkien u qed joffru kors
ekwivalenti bħal ieħor għal min jixtieq isir kap tal-Iskejjel huma li huma mhux bil-fors tal-Knisja jistgħu jkunu tal-Istat jew indipendenti, però dan il-kors maħdum bejn il-Fakultà tal-Edukazzjoni u l-Fakultà tat-Teoloġija jinkludi wkoll ċertu aspetti dwar l-edukazzjoni kattolika u nisranija, għalhekk huwa relevanti ħafna għall-liema u assistenti kapijiet u nies oħra li jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja u li qed jesperaw u jixtiequ li l-qudiem ikunu kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Dawn in-nies jagħmlu dan il-kors u ħafna minnhom allura jispiċċaw ukoll jistudjaw xi aspett tal-iskejjel tal-Knisja u mhux waħda jew tnejn jaraw kemm is-sistema dina tal-polza tal-għażliet kif isiru, anke r-riżultati li jakkwistaw l-istudenti tagħna meta jispiċċaw is-sekondarja sewwa, meta jispiċċaw is-sekondarja l-Form 5, jiġifieri riżultati tas-sekk li toħroġ l-Università ta' Malta. U anka kultant ukoll xejn iktar diffikultà riżultati tal-benchmark. Il-benchmark huwa l-eżami li jsir fit-tmiem tal-iskola primarja, tajjeb wara fit-tmiem tas-sitt sena primarja bħalissa jsir l-eżami tal-benchmark. Ta' eżami li din is-sena mhuwiex sa jsir. Mhuwiex sa jsir minħabba il-COVID-19, il-coronavirus, li trasformat totalment l-esperjenza edukattiva tat-tfal tagħna u l-esperjenza skolastika. Kif tafu intom l-istudenti llum m'għadhomx imorru l-iskola f'dawn il-ġimgħat li għaddejjin minnhom u anke mhux se jsiru eżamijiet fit-tmiem tas-sena skolastika. U dan kien wieħed mill-eżamijiet li kieku qed isir propju f'dawn il-ġimgħat ta' Mejju tajjeb, ma din is-sena mhux se jsir. Mela kont qed ngħid li għandna diversi nies jew studenti tal-Fakultà tal-Edukazzjoni jew studenti oħrajn li qed jagħmlu anke dawn il-korsijiet biex isiru kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li jistudjaw diversi aspetti tal-andament tal-esperjenza edukattiva li joffru l-iskejjel tal-Knisja. Fosthom ukoll dan il-proċess tal-għażla permezz tal-polza u riżultati li joħorġu minnu. U kif kontattilkom ftit ilu wkoll għandna dina l-istudenta barranija li għamlet dan l-istudju li rat diversi matul is-snin x'kienu r-riżultati tagħhom fil-benchmark u anke x'kienu r-riżultati tagħhom 5 snin wara meta huma spiċċaw l-iskola sekondarja tajjeb il-Form 5. U dina l-konklużjoni tagħha ta' dan ir-riċerka ta' dan l-istudju kienet li l-istudenti imorru tajjeb ħafna. Niftakru wkoll li riżultati tal-iskejjel tal-Knisja fil-Form 5 fil-livell forsi għandhom tajdu li tkellimna fuq affarijiet li qed iridu jiġru għax it-tfal tagħkom huma żgħar fi Dħul fit-tieni sena kindergarten. Il-bieraħ l-kapijiet tal-iskejjel kienu jispjegawkom diversi metodi li jintużaw sabiex it-tfal jiġu introdotti sabiex jitalmu jaqraw u jiktbu jitalmu l-matematika u sabiex jirrakkontaw u jitalmu anke jiżviluppaw il-fakultajiet lingwistiċi tagħhom u anke dawk matematiċi u forsi għadu l-bod biex wieħed jitkellem għal meta jaslu għal Form 5. Però kif intom għaddejtu mill-esperjenza tagħkom stess, iż-żmien ma jieqafx u jgħaddi u għalkemm tibda fil-Kinder 2 sena wara sena snin jgħaddu dak li jkun malaj jkun wasal fil-Form 5. U peress li Malta għandna dan is-sistema tal-eżamijiet tal-Form 5 li fil-passat kienu anke l-eżamijiet tal-GCSE huma importanti ħafna aħna nużawhom jisom bħala kejl ta' kif hija sejra l-edukazzjoni u nafu aħna mir-riżultati li tippubblika sena wara sena l-Università permezz tal-Bord tal-Metzek li riżultati li jakkwistaw l-istudenti fl-iskejjel tal-Knisja huma riżultati tajbin ħafna. Fil-fatt dana kien xi ħaġa wkoll li kien għamel lilna kuraġġ
meta fit-2010 konna ġejna biex niddeċidu li ma nibqgħux nagħmlu l-eżami komuni. Aħna konna konxi li bl-eżami komuni konna qed jintgħażlu l-aħjar tfal u jiġu fl-Iskejjel tal-Knisja. Ovvjament meta inti għandek l-aħjar tfal, ovvjament li ħajkollok riżultati tajbin, meta ħaddaħħal il-polza, it-tfal ħajitħaltu għala mhux bil-fors ħajkollok riżultati tajbin. Allura kien hemm il-biża' li minn riżultati tajbin ħammorru għal riżultati ħżiena. Però semmejtilkom dan il-professur li konna tkellimna miegħu, kien qalinna ħarsu għadni niftakar sew qalinna ħarsu lejn ir-riżultati tal-Bniet li qegħdin fl-Iskejjel tal-Knisja. Infakkar li l-Iskejjel tal-Bniet kienu bdew bil-polza minn 1991 mill-ewwel u dawn kienu jkomplu mill-primarja sekondarja mingħajr ma jagħmlu l-eżami komuni. Allura kienu frott tal-polza kienu diġà tfal imħaltin, però ir-riżultati tagħhom kienu dejjem tajbin. U għalin naraw il-bniet qed imorru tajjeb, anka kellna l-Iskejjel ta' Stella Maris u ta' Della Sal u kol kien ta' Subien kienu jkoll imorrom riżultati tajbin, għalina għamlu kuraġġ u taqtawx qalbkom. Fil-fatt għadda żmien għamilna din il-bidla u anka l-ewwel student. Yes, għandna l-Mrs. Baldacchino fuq il-linja, Mrs. Baldacchino, Abella Baldacchino. St. Angela Rabat, għandek boy u girl. All right, mela għal Pinar, Abella Baldacchino, St. Angela Rabat. Grazzi, signora, grazzi u auguri. Grazzi, bye. Mela signora għandha wkoll il-tifel ukoll li huma twins, tifel u tifla, li allura tinkiteb ukoll it-tifel ġewwa St. Angela Rabat. U tapplikalu dan bil-kriterju ta' dħul fit-dħul għall-Iskejjel tal-Knisja, aħna dan ngħidulu l-paragraf 3.1, jekk intom jiddeċidu li taraw ftit ir-regolamenti ta' dħul li huma daqsxejn dettaljati, jekk tfittxu l-paragrafu 3.1 jitkellem propju fuq id-dħul fl-istess sena, ċe aħwa li qed tapplikaw għalihom intom propju fl-istess sena. Mela, wara nofsinhar it-tajjeb, Mrs. Grixti. St. Joseph Paula, grazzi signora u auguri. Grazzi. Bye. Mela, ikonna daw il-każijiet ta' mhux biss aħwa li diġà għandhom ħuthom qegħdin fi skola tal-Knisja u għalhekk jidħlu mill-ewwel ħuthom l-aħwa żgħar jew l-oħrajn jidħlu fl-iskola bis-saħħa ta' ħuthom li diġà qegħdin fi skola tal-Knisja, imma għandna din il-possibilità li tirrealizza ruħha mhux fil-każijiet kollha ma f'ħafna każijiet fejn aħwa li jkollhom ftit snin differenti, pereżempju tifel jew twins, jew ġieli anke jkollna triplets, ovvjament allura japplika dak li jkun fl-istess sena. Jew aħwa li għan sena jew sentej bejnietom, pereżempju xi ħadd li qed japplika fil-Year 1 u għandu ħuħ jew oħtu fil-Kinder 2 jew fil-Kinder 1. Allura wieħed jista' jdaħħal lil ieħor. Ġieli jkollna wkoll anke xi ħadd xejn ta' distanza ta' snin, xi ħadd fil-Form 1 u t-tifel iż-żgħir jew it-tifla żgħira. Mela, Mrs. Camilleri wara nofsinhar it-tajjeb. X'tażlilha lil-lema, Sinjura? St. Angela Rabat, grazzi Sinjura. Zabbar, sorry, grazzi tal-li korreġejtni, grazzi, St. Angela Zabbar. Sorry, Sinjura. Grazzi ħafna. Fimdaqxejn ħażin, pero Sinjura, mod intelligenti ħafna mill-ewwel ġibdit li l-attenzjoni li xtaqet St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar, u naħseb tagħmilha differenza kbira li kieku kellna nibatu l-tifla Rabat minn Zabbar. Hemm daqsxejn ta' distanza konsiderevoli. Għalhekk nirringrazzja s-Sinjura ta' dak li jgħidli. Issa din inċemplu lil number 191 il-mama ta' Kajel Farrugia. Għamnuni Sinjuri timpressjonawni bl-ismijiet li tażlu għat-tfal, ħafna ismijiet għalija huma ġodda tal-muni kull sena. Speċjalment fil-Bniet, ħaniftehmu, għax fis-Subien ftit inqas, imma fil-Bniet għandkom kreattività kbira. Rrid nieħu xi kors jiena naħseb dwar l-ismijiet li intom tażlu.
Mela, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Grazzi, Sinjura. X'tażilha l-Kajel? St. John Antid, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Bye. Mela, Sinjura għażlet St. John Antid, għat-tifla tagħha Kajel Farrugia, u issa din inċemplu lill-mamma ta' Ejli Lija. Dal-waqt nimlew paġna oħra, paġna 28 minn 34, ifisser li baqanna 6 paġni oħra. Il-192 minn 232, ifisser li baqanna 40 applikazzjoni oħra x'nipproċessaw. Nitlobkom biex tibqgħu magħna u seguna u tirrispondu għat-telefon hekk kif inċemplunna. Naħseb nimmaġina li forsi jkollkom xi mistoqsijiet x'tagħmlu għandna. Yes, Mrs. Lija? Mrs. Lija? Yes, tażlila lil-lejli, Sinjura? St. Joseph Paula, grazzi, Sinjura. Awgur, grazzi, bye. Mela, Sinjura għażlet St. Joseph Paula, u ninnutaw ukoll li St. Joseph Paula wkoll waslet biex timtela. U issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Martina Borch Cosby. U jiena nkun ukoll imtlejt paġna oħra. Sinjura Cosby wkoll għandha naħseb twins ukoll għaliex għandha tifel ukoll li applika wkoll għal din is-sena. Mela, Mrs. Borch Cosby wara nofsinhar it-tajjeb. St. Angela Rabat, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela, Sinjura għażlet St. Angela Rabat għat-tifla tagħha Martina. U dik paġna oħra lesti. Nagħmlu kuraġġ ħalli naslu sat-tmiem. Kif konna ngħidu naslu sal-barkun. Mela, Mrs. Genovese wara l-nofsinhar it-tajjeb. Grazzi. Mela, x'tażilha l-Ġulja, Sinjura? St. John Antid il-Gudja, grazzi, Sinjura, u agur. Grazzi, goddek. Mela, għanna St. John Antid għal Ġulja Genovese, tajjeb għal Ġulja Genovese. U għek għamilna għazla oħra, se tinċemplu s-Sinjura Gafa, il-mamma ta' Nina Navja. Tajjeb, u għek nkunu wasalna fil-195, ftit resqin lejn it-tmiem ukoll. L-ewwel kont qed nirrakkuntalkom yes, St. John Antid, mela Mrs. Gafa. Hello, Mrs. Gafa. X'tażlilha lin-Nina? St. John Antid Gudja. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet St. John Antid għal tifla tagħha Nina. Notajt li din is-sena kienet sena li l-isem ta' Nina kien popolari mhux ħażin u anke dak ta' Eve u ta' Julie u Julia, tajjeb u Emma. Kultant nitħajjar ngħidilkom il-verità nagħmel klassifika tal-ismijiet li ma l-iktar popolari f'kull sena. Ma l-ħin ma jippermettilix kieku għandi ftit ħin liber u nagħmilha. L-ewwel irrakkuntajtilkom ftit il-possibilitajiet kif huma mqasmin l-iskejjel tagħna mill-Kinder 1 għal Kinder 2 għal Year 1 u għal Form 1 dwar il-Bniet. Forsi veru l-lunet nittrattaw fuq il-Bniet imma nistgħu ngħidu wkoll kelma dwar is-subien, forsi xi wħud minnkom ukoll għandhom ukoll is-subien jew tkunu tistgħu anke titkellmu ma' ħadd ieħor. Kif intom tafu diġà fil-Kinder 1 ftit huma l-postijiet li aħna għandna kemm għas-subien u kemm għall-Bniet. Aħna skejjel tal-Kinder għal ma tantx għandna u allura l-postijiet huma limitati ħafna tajjeb. Mela, Mrs. Camilleri, wara l-ofsinhar għajdli, Mrs. Camilleri. Proset. Mela, St. Joseph Paula. Auguri, grazzi, bye. Mela, Sinjura għażlet St. Joseph Paula għat-tifla tagħha Eve Camilleri. Tajjeb. Konna mela għandna l-lista wkoll ta' tfal li għażlu St. Joseph Paula. St. Joseph Paula b'kollox kellna 11
il-post u l-studenti li intom għażiltulhom li jibdew jattendu din l-iskola huma Eliza Grima, Alicia Vinja, Andrea Grek, Madeline Mikallef Azzopardi, Terezia Yves Muscat, Rachel Mitzi, Ilenia Kasingena, Emma Abela, Maraja Grishti, Eli Lija, Yves Camilleri. Dawn huma 12 student li intom, anzi 11 student li għażiltulhom li jinkitbu f'St. Joseph Paula. Mrs. Balzan, wara f'sinar it-tajjeb. St. Angela Msida l-Ġuli. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi. Mela, St. Angela Msida għal Ġuli May Balzan. Tajjeb, u hekk għandna posti ieħor mimli, u issa tinċemplu l-mamma ta' Giulia Saliba, il-mamma ta' Giulia Saliba. Nistennew li tkun magħna. Mela, Mrs. Saliba, wara f'sinar it-tajjeb. X'tażlilha lil Giulia, Sinjura? St. Angela Rabat. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi. Bye. St. Angela Rabat. U hekk l-iskola ta' St. Angela Rabat ukoll waslet biex timtela, kull ma baqa' għandna żewġ postijiet tajjeb, issa din inċemplu lil mamma ta' Teja Bonnici. Kont yes, Mrs. Bonnici wara nofsinhar it-tajjeb. St. Angela Rabat ukoll, Sinjura, grazzi u awguri. Awguri. Mela Sinjura għażlet St. Angela Rabat, għat-tifla tagħha Teja Bonnici. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Emma Farrugia li hija il-200 applikazzjoni li għandna llum qudiemna. Mrs. Farrugia, yes, sajdli Mrs. Farrugia? No choice. Grazzi, Sinjura, tal-paċenzja. Grazzi, bye. Mela Sinjura ma għażlet la ebda skola u dan ifisser li għandna posti ieħor disponibbli għal dawk li qegħdin fuq il-lista tal-polza ta' parteċipazzjoni u li jixtiequ jinkitbu ġo skola tal-Knisja. Dan ix-xogħol kif kont ngħid qabel nagħmluh matul ix-xahar ta' Ġunju. Xahar ta' Ġunju ma baqalux ħafna biex jibda nhar it-tnejn ikonna l-ewwel ta' Ġunju u mhux se nkunu fl-ewwel ġranet ukoll tajjeb għaliex kif kont nispjega ħafna qabel li għandna ħafna xogħol għaddej kontemporanjament. Nfakkar li aħna tindaħlu tfal f'4 livelli u maqsumi. Mela, Mrs. Diori, St. John Antid, grazzi Sinjura. Grazzi. Mela għal-ħana St. John Antid, grazzi. Sinjura Malaj kienet pronta, kienet ippreparata biex tatina l-għażla tagħha u għażlet St. John Antid għat-tifla tagħha Ħana Diori. Issa wasalna wkoll fin-number 202 ifisser li kull ma baqa' għandna 30 applikazzjoni oħra. Mela, Mrs. Kassar, wara l-nofsinhar it-tajjeb. X'tażlilha lill-Alaja, Sinjura? St. John Antid, grazzi Sinjura u awguri. Grazzi. Hekk għandna applikazzjoni oħra, għażla oħra li għamlet il-mamma ta' Alaja Kassar, 202. Issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Sara Pace Ross, 203. Mela, kont ngħidilkom dwar l-iskejjel fil-livelli differenti li għandna diversi livelli li fihom aħna ndaħlu b'mod sistematiku it-tfal u għandna 4 livelli, il-Kinder 1, il-Kinder 2, il-Year 1 u l-Form 1. Mrs. Ross, x'tgħidilna? St. Angela Zabbar, grazzi Sinjura u awguri. Thank you, grazzi, bye. St. Angela Zabbar, Signora Pace Ross, u issa ngħaddu wkoll għal-mamma ta' Mija Camilleri, 200. Mela, Mrs. Kalleja,
Saint Angela Imsida, grazzi Signora. Grazzi lilek ukoll, grazzi. Saint Angela Imsida. Mela Signora Kalleja għażlet għat-tifla tagħha mija Kalleja Saint Angela Imsida. U mela u fil-Kinder 1 kont ngħidilkom ftit għandna postijiet kemm għas-subien u kemm għall-bniet u anke għall-fatt li speċjalment fl-Iskejjel fil-kindergardens ta' St. Francis, peress li St. Francis meta tiġborhom kollha għandna kwantità kbira ta' studenti, infakkar li għandna barra li għandna mela, Mr. Borċwireb, wara f'sinar it-tajjeb, St. Francis Santa Lucia. Grazzi, sir, grazzi. Grazzi. Mela Carolina St. Francis Santa Lucia. U hekk għandna għażla oħra. Mela, meta tiġbor l-iskejjel ta' St. Francis flimkien infakkar li għandna diversi kindergardens, għandhom 3 primaries, waħda ġewwa l-Imsida, waħda ġewwa Birkirkara u oħra ġewwa Bormla, ġewwa Kospikwa. Mbagħad għandhom ukoll il-sekondarja tal-Bniet ġewwa Taslima. Meta tiġbor daw l-istudenti kollha flimkien, ifisser jitilgħu iktar naħseb qrib l-1500 student li għaddejjin fl-iskejjel ta' St. Francis, ifisser li ħajkonna ħafna ħajkollu xi wħud minnhom għalkemm ħajkunu relattivament ftit ma fil-kwantità jiġu ħafna li ħajkollhom ħuthom żgħar li ħajidħlu fil-Kinder 1. U kważi mhux kważi b'dispjaċir ngħid li laqqas ikollna post għall-aħwa kollha għall-postijiet ta' St. Francis. Mela, Mrs. Bsajla, wara nofsinhar it-tajjeb. St. John Antid. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, auguri. Mela Sinjura għażlet St. John Antid għal tifla tagħha kej Elizabeth Bsajla. U hekk naħseb jiena St. John Antid ikolli ngħid intliet ukoll u għandna l-lista tal-istudenti li nkitbu ġo St. John Antid li b'kollox kellna 19 il-post għal dina l-iskola. U l-istudenti li nkitbu fuqha huma Adele Saliba, Emma Marie Gallia, Maja Pulis, Mia Vassallo, Mia Vella Angi, Amelia Mizzi, Abdilla Zamit Giulia, Michela Desira, Emily Camilleri, Lea Grima Agius, Chloe Cassar, Sky Aquilina, Marie Borg Samantha, Kael Farrugia, Giulia Genovese, Navia Nina Gafa, Hannah Dori, Alaya Kassar u Elizabeth K. Bsajla. Dawn huma l-istudenti li intom għażiltulu sabiex jibdew jattendu l-iskola ta' St. John Antid. U dan ifisser li għandna skola inqas minn fej jistgħu jażlu dawk li għad baqgħanna f'daw l-aħħar kważi ftit iktar minn 20 applikazzjoni li għad baqgħanna. L-iskejjel li għad baqgħanna d-dispożizzjoni tagħkom huma Teresa Nuzzo ġewwa il-Ħamrun, l-iskejjel kindergardens ta' St. Angela u St. Francis ġewwa Santa Lucia. Issa din inċemplu lil Mrs. Vella, il-mamma ta' Ella Fejt. Yes, Mrs. Vella wara nofsinhar it-tajjeb. Mela, St. Angela Imsida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, mela, bye. Mela Sinjura għażlet St. Angela Imsida għat-tifla tagħha Ella Fejt Vella. U mlejna paġna oħra, l-paġna 30 minn 34. Dan ifisser li baqa li 4 paġni oħra qudiemi. Nittamaw li m'għandumux ma naslu sa tmiem. Konna qed nitkellmu ftit mela fuq is-sitwazzjoni li għandna, speċjalment fil-Kinder 1 fejn mhux biss m'għandniex ħafna postijiet għaliex m'għandniex ħafna kindergardens tal-ewwel sena, ma fejn għandna wkoll is-sitwazzjoni fejn hekk għandna l-Mrs. Minuti fuq l-lenja, Mrs. Emily, għal-mamma ta' Emily, wara nofsinhar it-tajjeb. X'tażlilha St. Angela Imsida. Grazzi, Sinjura.
Grazzi, grazzi. Mela Sinjura Għażla St. Angela imsida għat-tifla tagħha Emily Fenek minuti u ikolli ngħid li anka St. Angela msida imtliet ukoll. Tajjeb u hekk nistgħu naraw ir-reġija hekk tista' tina sitt tfal li kellna da on air, nistgħu naraw ftit it-tfal li nkitbu ġo St. Angela imsida u għandna lil Lea Borċ, il-Sofija Kakija Kirkop, Julie May Balzan, Mia Kalleja, Vella Ella Fejt, Fenek Minuti Emily. Dawk huma t-tfal li intom għażiltu li jibdew jankitbu jattendu l-iskola jew kindergarten ta' St. Angela imsida. U issa qed inċemplu wkoll yes. Mr. Portelli, wara f'sinar it-tajjeb. Good afternoon. X'tażdilha lil Laura? St. Angela Rabat, proset sir, grazzi. Grazzi, bye bye. Mela Mr. Portelli għażel St. Angela Rabat għat-tifla tiegħu Laura Portelli. U issa qed inċemplu lil Mrs. Holmes, il-mamma ta' Julia Marie, il-210. Laqna l-iskola wkoll tar-Rabat ma kontx indunajt iwa, ninfurmakom ukoll li fir-Rabat kellna 10 postijiet ġewwa St. Angela, forsi r-reġija tista' tagħtina l-istudenti li jinkitbu f'dina l-iskola li huma Charlotte Gatt, Camilleri Anna, Amy Vassallo, Chloe Rose Azzopardi, Nina Vella, Pinar Abela Baldacchino, Martina Borch Cosby, Giulia Saliba, Tea Bonnici, Laura Portelli, dawk huma l-10 studenti li nkitbu ġewwa St. Angela Rabat. U fisser li naqsitilkom daqsxejn l-għażla likom li baqalkom biex tagħmlu l-għażliet tagħkom. Infakkar li l-iskejjel ta' St. Angela ma għandhomx skola primarja fejn jistgħu jkomplu. Mela, wara f'sinar it-tajjeb, Mrs. Holmes, wara f'sinar it-tajjeb. Papa, all right, Mr. Holmes, thank you. X'tażlilha lil Julia St. Angela Zabbar, grazzi sir. Grazzi, nice to hear you. Bye. St. Angela Zabbar għal Julia Marie. Ekku, yes. Mela, konna nitkellmu fuq id-dħul fil-livelli differenti u wara li konna dorna daqsxejn il-Bniet nitkellem daqsxejn fuq is-subien, kont għadni kif iddiskrivej daqsxejn is-sitwazzjoni anka fil-Kinder 1 dwar il-subien u Bniet dwar il-sitwazzjoni tal-kindergardens ta' St. Francis kif dawna jimtlew mill-ewwel għaliex hemm kwantità kbira ta' studenti fuq diversi kindergardens, 3 primaries u anka skola sekondarja u dawn ovvjament ikollhom ħutom li japplikaw għadħul fil-Kinder 1. Anka jkollna xi ftit ukoll għal Kinder 2 u anka xi ħaġa għal Year 1 ukoll. U anka xi waħdiet għal Form 1 ukoll fejn idħulu ma tantx huwa possibbli għaliex l-iskola timtela bit-tfal li jkunu tilgħin mill-Year 6 għal Form 1. Aħna fil-każ dejjem trid issir applikazzjoni, nieħdu nota tagħha u nagħmluha fil-kategorija aħna li ngħidula pending availability. Jiġifieri li hekk tistenna li jkun hemm post void. Jekk ikun hemm post void, tieħu preferenza qabel l-oħrajn u tidħol f'dik l-iskola fejn hemm ħuta. Għandna wkoll il-Mrs. All right, Mrs. Vassallo, wara l-ofsinhar it-tajjeb. Good. Hello, Sinjura. Tgħidilna x'se tagħżel għal Eliza? ħatamela fuq il-waiting list. Ok, grazzi Sinjura. Mela no choice għal Eliza Vassallo, u mbagħad is-Sinjura ħatimla il-waiting list. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Mrs. Magro. Hello, yes, Teresa Nuzzo, għal Kate Magro, sewwa, grazzi Sinjura. Mela Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura, bye. Mela Sinjura għażlet Teresa Nuzzo għat-tifla tagħha Kate Magro, tajjeb. Issa nċemplu l-Mrs. Abdilla, il-mama ta' Eliza Abdilla.
Għas-subien mbagħad fil-Kinder 2 mela ngħaddu għas-sitwazzjoni tas-subien kemm ikonna postijiet u fil-Kinder 2 ninnutaw ukoll li m'għandniex ħafna postijiet għaliex prattikament kull ma għandna skola waħda li ddaħħal mill-ġdid li m'għandix Kinder 1 imma tibda mill-ġdid u tibda ddaħħal is-subien fil-Kinder 2 hija dik ta' San Luigi, skola popolari ħafna. Pero hija l-unika li iddaħħal tibda mill-ġdid u taċċetta t-tfal. Din ukoll hija però wkoll skola kbira, għandha diversi klassijiet minn 4 sa 5 kemm fil-primarja u anke fis-sekondarja, u għalhekk konna wkoll kwantità konsiderevoli ta' tfal li deħlin bil-kriterju tal-aħwa. Sinjura Abdilla, yes, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Yes. Teresa Nuzzo, grazzi signora. Grazzi, bye bye. Yes, u mbagħad fil-Kinder 2 li konna li huwa l-istess kindergardens li jkunu daħlu fil-Form 1 iżidu ftit ta' tfal f'kull klassi għaliex fil-waqt li sal-kindergarten il-popolazzjoni fl-ewwel sena kindergarten tvarja minn 12 sa 13, ma tkunx iktar minn 13, f'dik tal-Kinder 2 tista' titla' sa 16 sa 16, għalhekk nistgħu niżdiedu bi3 jew 4 kull klassi. Għalhekk ikun hemm daw iż-żidiet fil-klassijiet sabiex jimtlew il-klassijiet. U allura dan ma jirriżultax f'ħafna postijiet. Għalhekk il-postijiet subien għad-dħul fit-tieni sena kindergarten mhumiex konsiderevoli huma limitati u dik hija s-sitwazzjoni li ninsabu fiha. Però mbagħad inħarsu l-qudiem lejn l-ewwel sena primarja fejn jinfetħu diversi skejjel tal-primarja għas-subien. U fosthom għandna s-seminarju, Sant Augustin, De La Salle, St. Benil's, u mbagħad it-tfal ikomplu ġewwa Stella Maris, Gżira, u St. Paul's Missionary College, dawk huma naħseb u De La Salle. Dawk huma l-iskejjel tal-subien li jiftħu fl-ewwel sena primarja u li jaċċettaw allura mbagħad numru konsiderevoli kostanti ta' subien li jibdew l-iskola tagħhom hemmhekk f'dawn l-iskejjel tajjeb. Mbagħad għandna fis-subien ukoll fil-dħul fis-sena fit-dħul fl-ewwel sena sekondarja differenza minn mal-Bniet hawnhekk għandna 3 skejjel sekondarji tas-subien li m'għandhomx primarja. U dawn huma St. Elias, Savio College u St. Michael School. Dawn it-3 skejjel m'għandhomx il-primarja tagħhom għalhekk jiftħu għal tfal kollha u allura għandna dħul konsiderevoli. Barra minn hekk għandna diversi skejjel tas-subien li jżidu wkoll klassi oħra ma' dawk li għandhom fil-primarja. U għalhekk jiżdiedu l-postijiet li wieħed jista' jidħol fihom il-postijiet u l-iskejjel disponibbli għalikom il-ġenituri li tistgħu tagħżlu. Kont jgħiduli li għandna lil-Mrs. Kallejja fuq il-linja dalwaqt inkellmu lill-mama ta' Yes, Mrs. Kallejja wara nofsinhar it-tajjeb. X'tażlilha lil-leave, Sinjura? St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi, auguri. Mela Sinjura għażlet St. Angela Zabbar, għat-tifla tagħha Eve Kallejja u mlejna paġna oħra l-31. Kull ma baqanna 2 paġni u nofs. Jien ħsibt li qatt mu sa naslu saw imma naqra wasalna wkoll. San Pawl jgħid it-tama hija l-aħħar li tmut. U aħna rridu nibqgħu ngħixu. Mela, għal-Form 1 nas-subien għandna diversi mela ħafna iktar possibilitajiet milli għandna għal-Bniet u mnalla li huwa hekk għaliex yes. Għandna l-mama ta' Marija Farrugia fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Ħaj, x'tażlilha l-Marija, Sinjura? Teresa Nuzzo, grazzi Sinjura u awguri. Grazzi, bye. Mela s-Sinjura għażlet Teresa Nuzzo għal tifla tagħha Marija Farrugia. U nażlu issa ngħaddu għal l-applikazzjoni li jmiss hija dik ta' 216 għal Alice Stroud. Tajjeb.
U Teresa Nuzzo wkoll daqsxejn dal-waqt tkun imtliet kull ma baqa' għandna post wieħed biss. Minn din il-paġna li qed taraw qudiemna kull ma baqa' għandna St. Francis Santa Lucia li baqa'. Mela, Mrs. Stroud, hello. Hello, good afternoon. X'tażlilha lil Ellis? St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura, u awguri. Thank you, good day, bye-bye. Na Sinjura għażlet St. Angela Zabbar. Tifla tagħha Alice Stroud. Issa tinċemplu lill-mamata Ela Kalleja 217. Kont ngħidilkom li mnalla li għas-subien għandna diversi postijiet f'diversi iskejjel għaliex kif intom tafu is-subien li jidħlu fl-iskejjel ta' St. Francis fil-waqt li għandhom skola tal-Bniet sekondarja ma hemmx skola tas-subien u allura dawn is-subien kieku m'għandniex dal-possibilitajiet għal dħul fl-iskejjel sekondarji kienu jispiċċaw barra. Mela, Mrs. Kalleja wara nofsinhar it-tajjeb. Yes. Teresa Nuzzo. Grazzi, Sinjura, u awguri. Thank you. Mela, Sinjura għażlet Teresa Nuzzo, il-ħamruna tifla tagħha Ela Kalleja. Tajjeb, u hekk Teresa Nuzzo imtliet ukoll, kull ma kellna għal din l-iskola kienu 7 postijiet li imtlew minn Fiona Cornelius, Marie Zaffareze, Annette, Giulia Grima, Kate Magro, Eliza Abdilla, Maria Farrugia u Ela Kalleja. Dawn huma l-istudenti li issa se jibdew jattendu wkoll Teresa Nuzzo il-ħamrun li tinsab wara San Gaetano. Tajjeb, u mhux il-bot minna ħafna mbagħad jistgħu jkomplu ġewwa Teresa Nuzzo il-Marsa fejn hemm l-iskola tal-primarja ta' Teresa Nuzzo. Qed inċemplu bħalissa lil mamata Eliza Borg Aġus 218 li nimmaġina jitkellmu magħha mill-istudio u ekku dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. Kont ngħidilkom mela li s-subien ta' St. Francis li m'għandix skola sekondarja tas-subien ikomplu fl-iskejjel tas-sekondarja. Dawn bħal Bniet u bħal subien ta' Teresa Nuzzo jieħdu sehem fit-tieni polza, nerfgħulhom post sewwa u jieħdu sehem fit-tieni polza mbagħad skont ir-riżultat tat-tieni polza jagħmlu l-għażla bħalma kellna hawnhekk anke fil-Kinder 2 tagħna tal-Bniet. Intom għaddejtu minn 2 polots, kellna l-ewwel polza u mbagħad għamilna t-tieni polza. Forsi tistaqsu għaliex nagħmlu 2 polots u mhux polza waħda, naħseb tkun ħafna iktar faċli kieku kellna polza waħda. Yes, għandna fuq il-linja Mrs. Borg Aġus wara nofsinhar it-tajjeb. St. Francis Santa Lucia, grazzi Sinjura. Grazzi, bye-bye. Mela Sinjura għażlet St. Francis Santa Lucia. Yes, qed inċemplu wkoll issa lil mamata Ġael Sammut 219, naqra naslu wkoll, għandna din il-paġna ris għalejt minn baqa' għandna 3 għażliet oħra x'nagħmlu. Nitlobkom, Sinjuri, dawk li għadkom m'għamiltux l-għażla tagħkom tipperseveraw daqsxejn u ftit paċenzja oħra, naf li lkom is-sigħat tistennew. Nitlobkom tipperseveraw daqsxejn biex hekk kif iċċemplulkom tkunu disponibbli u tieħdu t-telefonata u tgħidulna l-għażla tagħkom u hekk la nitilfu ħin u laqqas jinqabes xi ħadd. Mrs. Sammut wara nofsinhar it-tajjeb. Grazzi, Sinjura, ta' għajdli x'inhi l-għażla tiegħek? No choice. Ħatmur fil-waiting list. Grazzi, Mrs. Sammut. Grazzi, bye. Napprezzaw ħafna anka dawk fostkom li forsi mhux se jagħmlu għażla, no choice, li xorta tirrispondu għat-telefon tagħna. Hekk aħna nkunu nafu li ma jimpurtax fil-libertà tagħkom li intom jew tażlu skola jew ma tażlu skola, ma laqqas ikonna moħħ mistrieħ li aħna qbadnikom u nafu x'inhi l-pożizzjoni tagħkom u mhux ma qbadnikomx u ma nafux x'inhi s-sitwazzjoni x'ixtaqtu intom. Hekk allura
forsi tarawha żejda ma tkun għajnuna għalina u għal kulħadd. Mrs. Grek, no choice. Grazzi ta' Sinjura. Napprezza ta' grazzi. Grazzi, babaj. Grazzi. Grazzi tal-kooperazzjoni ta'kom, mela anka meta mintomx tagħmlu no choice, meta tagħmlu din għal-għażla li ma tażlux skola, aħna tgħinuna fil-proċess biex hekk inkunu ċerti li ħadd ma nqabas jew ma nqalax ma kienx hemm xi diffikultajiet u dak li jkun tilef iċ-ċans li għażel skola. Qegħdin inċemplu issa lil mamma ta' Ħana Mifsud il-221. Jekk huwa da fuq il-linja wkoll. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Francis Santa Lucia, grazzi ħafna, Sinjura. Grazzi, babaj. Mela Sinjura għażlet St. Francis Santa Lucia, għat-tifla tagħha Ħana Mifsud. U hekk imlejna mhux biss post ieħor immanka paġna oħra, paġna 32, ifisser li jinbaqa' li paġna u nofs. Kuraġġ baqgħna prattikament 10 għażliet oħra. 10 għażliet oħra jekk neħdu bil-minuta kull wieħed ifisser li f'10 minuti oħra għandna nis lestu nsaqsi lin-notar jgħid li l-ħin fiex wasalna. Is-sija u nofs neqes 5. Mela, Mrs. Debona wara nofsinhar it-tajjeb. Mela, x'ta tażlilha lil Rael St. Francis Santa Lucia, proset, Sinjura, u awguri. Grazzi, babaj. Mela Sinjura għażlet St. Francis Santa Lucia għat-tifla tagħha Rael Debono. U s-sedin inċemplu l-mamma ta' Adeline Magro 223. Tajjeb, pass naslu u kol. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kollaborazzjoni ta'kom għal-kem ħadna ftit tal-ħin imma nifmu li kanna kwantità kbira ta' applikazzjonijiet, 232 applikazzjoni li jekk nikkalkulawhom bil-sijata u bil-minuta kull wieħed naħseb jien kemm jiġu 60 u 60, 120, 180 3 sijat, 180 u nsidu 60 oħra jiġu kemm 240 kważi 4 sijat. U naħseb ekku kważi 4 sijat u kważi 4 sijat. Kwantità kbira daqsxejn ħin twil, maħniex naħseb imdorrin li noqogħdu daqshekk bil-qiegħda il-ħin kollu. Mela wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura Mrs. Magro. St. Angela Zabbar, grazzi Sinjura, grazzi u awguri. Grazzi. Mela għanna l-Adeline Magro li ħatibda tattendi St. Angela Zabbar. U essenaddu għal 224 il-mamma ta' Imar Muscat Butiġiġ li wkoll se tagħmel l-għażla tagħha bħalissa qegħdin inċemplula. Tajjeb. Mela ftit risqin. Yes, Mrs. Butiġiġ, wara nofsinhar it-tajjeb. Good afternoon. X'tażlilha lil-Imar? St. Francis, ma tittaqta li xewqti, Sinjura, kif tippronunzjah l-isem tat-tifla? Imer, swilli mela x'mattux tajjeb jiena, Imer, mela lil-Imer St. Francis Santa Lucia. Grazzi, awguri, Sinjura, grazzi. Mela Imer Muscat Butiġiet għal St. Francis Santa Lucia. U issa tinċemplu l-mamma ta' Carla Civelli, 225. Tajjeb, risqin lejn it-tmiem ta' dina l-prezentazzjoni ta' dina ta' dan il-programm fejn intom għamiltu l-għażliet ta'kom Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja. Għandna l-mamma ta' Carla Civelli wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. X'tażlilha lil Carla, Sinjura? All right, Sinjura, grazzi, Sinjura. Mela St. Francis Santa Lucia. Ok, grazzi, Sinjura, mbagħad għamel il-waiting list ukoll. Grazzi. Mela. Nifhmu wkoll li l-għażliet naqsu. Issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Emma Butiġiġ, 226. li qed inċemplula propju bħalissa.
nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-dirigenti u l-impjegati għaw ta' We Studio li verament jagħtuna servizz tajjeb. Mela, Mrs. Buttigieg, wara nofsinhar it-tajjeb. Mela, x'tażlilha lill-lema, Sinjura? Saint Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet Saint Angela Zabbar għat-tifla tagħha Emma Buttigieg. Tajjeb, u issa din inċemplu lill-mamma ta' Nicole Sharman. Kontit ngħidilkom nirringrazzja lill-nies ta' We Studio li mhux biss nitrasmettu minn għandhom u tieħdu. Mela, Mrs. Sharman, wara nofsinhar it-tajjeb. Good afternoon. X'tażel għal Nicole, Sinjura? No choice. Grazzi ta' Sinjura. Grazzi, good day. Mela, kellna no choice minn il-mamma ta' Nicole Sharman, issa din inċemplu lill-mamma ta' Emily Camilleri. Kontet ngħidilkom nirringrazzja n-nies ta' We Studio li mhux biss ippreżentawna l-background tal-kurja warajna, imma anke ħalqu din il-grafika li biha intom tistgħu segwu l-proċess fid-dettall. Mela, Mrs. Camilleri, good morning. Il-Emily x'tażlilha, Sinjura? No choice, għax dika daħlet bil-kriterju ta' l-aħwa xek. Iva, eżatt. Grazzi, Sinjura, napprezza. Mela, hekk imlejna paġna oħra. U dana. Kontit ngħidilkom kienet idea ħafna sabiħa tal-We Studio li ħolqu din il-grafika fejn għandi daw iż-żewġ kolonni fil-ġnub tiegħi, naħa minnhom l-iskejjel bil-postijiet li għandhom disponibbli, minnaħa l-oħra l-ismijiet ta' tfal li dejjem jinbidlu u minnaħa l-oħra l-iskejjel mhux biss għandhom in-numru, manka n-numru jinbidel ma' kull għażla li intom tagħmlu. U għalhekk stajtu segwu propju fl-inqas dettal u bl-iktar informazzjoni sħiħa l-għażliet li qegħdin isegwu qudiemkom. Ngħidilkom il-verità li dina laqqas qatt ma kellna laqqas meta konna nagħmluha qudiemkom fis-swali tal-iskejjel tajjeb, għax din hija teknoloġija li ma kienx disponibbli għalina, ma grazzi għall-ħidma tagħhom żviluppawa matul il-proċess tal-għażliet waqt li konna din nagħmlu l-polots konna tkellimna dwarha u ħadu l-impenn li jiżviluppaw dan il-programm dina il-viżwali li aħna użajna matul dawn l-għażliet li għamilna. Nirringrazzjahom tal-kollaborazzjoni sħiħa li iwrew magħna tal-li wkoll ifakruni biex nibatilhom kemm il-listi tal-istudenti u anke tal-iskejjel. Għandna l-Mrs. Aġus fuq il-linja, il-mamma ta' Katalea. Hello, bonġu, Sinjura. Bonġu, għaraf sinar it-tajjeb. X'tażlilha lil Katalea? Saint Angela Zabbar, grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri, grazzi. U mela għandna din il-grafika li bihom intom stajtu segwu fid-dettall sħiħ. Għandna Saint Angela Zabbar li imtliet ukoll, Saint Angela Zabbar kellha 8 postijiet u t-tfal li nkitbu fiha huma Emma Camilleri, Sara Paceros, Marie Holmes, Julia, Eve Kalleja, Alice Stroud, Adeline Magro, Emma Buttigieg u Katalea Aġus. Dawn huma tfal li nkitbu ġew Saint Angela Zabbar. Baqgħna żewġ postijiet oħra wasalna biex nikkonkludu dina din il-mattinata aktar milli serata magħkom. Dana l-għażla tal-iskejjel fit-tieni sena kindergarten, din l-għażla li intom għamiltu sessjoni twila fejn kellna 232 applikant, anzi 231 applikant, għalkemm kellna 232 post. Ninformakom li l-postijiet li ħajibqgħu vojta ħajgħaddu issa mbagħad inċemplu lil min imissu fuq il-polza ta' parteċipazzjoni, nitlob però li tatuna ftit ċans għaliex għandna ħafna xogħol għaddej u qed inħarsu kemm lura rridu nikkonkludu x-xogħol li diġà għamilna ma' gruppi oħra u anke x-xogħol li qed iridu nagħmlu l-ġimgħa d-dieħla nhar il-ġimgħa għandna 3 gruppi u x-xogħol li ovvjament qed iridu nagħmlu magħkom. Għalhekk dan kollu jieħu ftit ta' żmien,
pero nwedkom li ftit nilħukom il-koll u l-postijiet kollha li għandna disponibbli nofru għolkom skont ir-riżultat tal-polza tajjeb nimxu pass pass. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Zammit Mikela. Nixtieq nirringrazzja wkoll fit-tmiem ta' din it-trasmissjoni wasalna biex nikkonkludu lil nies li jaħdmu l-kurja, speċjalment fl-uffiċċju tal-komunikazzjoni. Għandna ħafna għajnuna dwar il-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja, kuljum nibatulhom ir-rapporti li r-riżultati tal-polots, ir-riżultati ta' min se jieħu sem, il-recordings, anke l-fatt li għandna din il-konnessjoni tal-recordings tal-filmati permezz mbagħad intom tarawhom fuq l-internet ukoll huma jgħinuna f'dak l-aspett. Għandna ħafna għajnuna minn dan l-uffiċċju u n-nies li jaħdmu hemmhekk. Anke l-proċess ta' reġistrazzjoni online huwa xogħol tagħhom, anke l-fatt li tistgħu tħallsu bil-kumdità ngħidilha jien tal-Mastercard u tal-Visa Card, naħseb hija iktar faċli milli kieku wieħed iħallas biċ-ċekkijiet illum jew billi jħallas cash, hija ħafna iktar faċli. U nixtieq nirringrazzjahom ħafna tal-kollaborazzjoni sabiex dan sar fattibbli u prattiku fi żmien qasir ħafna. Yes, għandna l-Mrs. Mikela, il-mamma ta' Mikela Zammit fuq il-linja. Hi, good afternoon, Sinjura. Wara nofsinhar it-tajjeb stażlilha l-Mikela. St. Francis Santa Lucia. Nirringrazzjak. Grazie signora, grazie. Mela signora Għażla St. Francis Santa Lucia u issa għandna wkoll Mrs. Paul u Lela, il-mama ta' Nina fuq il-linja. Hello. Waqgħet l-linja, ħudu paċenzja raw terġgħux taqbdu ma' l-mama ta' Nina. On the way, all right. Mela kont ngħidilkom nirringrazzja wkoll in-nies tal-kurja, speċjalment hemm diversi nies oħra ta' barra tal-uffiċċju tal-komunikazzjoni, ma partikolarment dan l-uffiċċju li ħdimna ħafna viċin magħhom u jtuna support anke meta niġu biex noħorġu xi press release dejjem insibu s-support tagħhom. Hello, good afternoon. Hi. Hello, what do you choose for Nina? Waiting list. Grazzi, Signora. Grazie, thank you, grazie tal-paċenzja. Mela għandna no choice oħra u s-Sinjura tinkiteb mbagħad fuq il-waiting list. Dik kienet l-aħħar applikazzjoni li kellna illum għall-għażliet tagħna illum, ma jwissirx li lestejna kollox għax kif għattilkom għad baqa' xi postijiet vojta u sa nofruhom mbagħad lil dawk li jmisshom. Li kull ma nitlobkom huwa li nitlob lilhom huwa li jistennew ftit ituna naqra ċans sakemm aħna nagħmlu għal ħafna xogħol li għandna qudiemna u mbagħad nibdew inċemplu lilhom. Mhux se naqbżuhom u mhux se ninsewhom. Imma ftit paċenzja nifhem li dak li jkun daqsxejn anzjuż imma naslu għandhom ukoll. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nixtieq insejjaħ ġol l-istudio l-erba' min-nies li aħna kellna ġewwa l-uffiċċju tal-istudju li kienu qegħdin jagħmlu t-telefonati għal dawn l-aħħar 4 sigħat sħaħ, nixtieq li tiltaqgħu magħhom, nixtieq ukoll nlaqgħakom man-nies li għandi miegħi fl-istudju li wkoll kienu qegħdin jagħmlu x-xogħol neċessarju sabiex dan il-proċess jimxi pass pass. Intom rajtu u smajtu lili prinċipalment imma jiena biss kelli nagħmel dan ix-xogħol bis-saħħa tas-sapport tagħhom ukoll. Warajja qed nara lil Cliven mifsud li kien qiegħed fuq il-computer fuq id-database idaħħal l-ismijiet kollha u l-għażliet li Cliven Bonnici għaffilli. Ħanajdilkom sinjuri, mela tfixkiltu daqsxejn ma għandna Mr. Dylan mifsud li jħossib is-section tal-IT li jorganizzanna il-laqat li kellna bħal bira. Imma dan huwa Cliven Bonnici li kien jaħdem fuq id-database, daħħal l-għażliet kollha tagħkom li mbagħad sada filgħodu jkunu diġà fuq il-website fejn intom tkunu tistgħu taraw l-għażliet li intom għamiltu. Grazzi Cliven. Mbagħad għandna ma' ġenbu l-Mrs. Cynthia Kassar li hija il-kap tal-uffiċċju għad Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja
hija l-ewwel sena tagħha bħala l-kap għalkemm qabel ukoll kienet taħdem f'dan l-uffiċċju, mexxiet ħafna tajjeb dan il-proċess li kien mhux biss l-ewwel wieħed tagħha her maiden voyage u merqitx fuq bħal bih bil-dan imma kien daqsxejn proċess straordinarju għaliex minħabba l-COVID-19 għamilna ħafna u ħafna żviluppi. U ngħid jiena mhux biss mexxejna l-proċess imma żviluppajnieh u ġibnieh għall-aħjar. Grazzi Sintja tal-ħidma kbira tiegħek, tan-noti kollha kbar u tal-paċenzja li inti tieħu tal-ħafna xogħol ukoll li għamilt. Ma' ġenba mbagħad għandna lil Father Mark Ellul qiegħed propju fin-nofs warajja li Father Mark ilu jgħinna fil-proċessi ta' dħul dal diversi snin dejjem insib is-sapport tiegħu jiena huwa spalla tajba li kolli ma' min inserra. Father Mark ukoll huwa l-kap tas-seminarju li wkoll skola primarja u sekondarja, ġifieri għandu ħafna xogħol ukoll, però jirnexxielu wkoll jiddedika ftit ħin għal din il-ħidma għad-dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, iservi wkoll ġewwa l-Knisja tal-Isla u qed jistudja wkoll qed jagħmel id-dottorat u nawgurawlu li lesti malaj. Grazzi ħafna Father Mark tal-ħidma tiegħek. Warajna għandna l-Miss Lajla Sekaki li wkoll ġejja mis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija bħal Cliven u li ġiet kemm il-darba hawnhekk tagħtina s-servizz tagħha sabiex aħna inkomplu dan il-proċess ta' dħul. Lajla kienet ukoll ma' daw il-kollegi tagħna fuq it-telefon iċċemplilkom u da. Grazzi ħafna Lajla tas-servizz tiegħek, napprezzaw ħafna li naqgħod magħna mhux illum imma anke fid-drabi l-oħra. Fuq il-mejda l-oħra mbagħad għandna lil Miss Josette Hammonborn u lil Miss Annalise Vella li kienu għadin jinnotaw u jaqraw il-kitba tiegħi, kultant jikkummentaw li l-kitba tiegħi mhix daqshekk sabiħa, imma tintara fall-inqas jew jiddeċifrawha jennexxilhom jiddeċifrawha u kienu għadin jieħdu nota tal-għażliet li intom għamiltu. U ma' ġenbi nirringrazzjahom ħafna u mhux bis-sekk għax huma min jaf kemm ċemplulkom u għad ikomplu dan il-proċess meta intom tirreġistraw il-xogħol ta' klerikali kollu jagħmluh huma. U ma' ġenbi fl-aħħar nirringrazzja lin-notar Robert Aquilina li b'sorpriża stedinnieh xarejn ilu u għamel daw ix-xarejn darbtej fil-ġimgħa jien iġi magħna fil-Polozz tal-Għażla u hawnhekk sabiex jirrappreżenta lilkom il-ġenituri u jara li kollox għamilna tajjeb. U kien bħali kienet jisma' l-għażliet tagħkom ukoll u jieħu nota bħalma kont qed nagħmel jien tal-għażliet tagħkom. Proċessi paralleli u dana u kien jiċċertifika kull wieħed kull għażla li intom għamiltu. Nirringrazzja mela lil daw in-nies kollha, lil dawk li segwewna mill-uffiċċji differenti tagħhom, nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna mid-djar tagħkom. Nawguralkom ħafna fl-edukazzjoni ta' ulidkom. Grazzi lil kulħadd.